Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK. Bdejna, guys. Mela l-lum, Carlos. Għad naraw din di xini, rock opera? Għaw din rock opera, għaw din l-istaw star. Għed kanta, vera tajjeb. Ismaw. Turix kemm minn tajjura għalija. Ajju. Għax jinkelli main part musical dar il-Mediterran u lilek qatt mażluk. Kemm minn tajjur? Għat mażduni. Mi għaxix għażluk lilek. Waqaf minn hemm Mario. Nara l-aħħar biċċa. Għaxix faqale. Abigail Mallija, tikkontrolla kulħadd tajat ma kulħadd, ara. Waqaf minn hemm. Fiex għażluk, Carlos. Guys, dina ħan ippubblikawa ħalli taraw il-hairstyle ta' Abigail Mallija meta kellha 23. U l-istess baqgħet teġri tajja tikmanda kollu stess. Abigail Mallija. Edina ma ġiet ħbib kbar tagħna. Kbar tagħna, ħbib antiki tagħna. Jgħan nibda b'Melanie mbagħad intmur Mela, Mario. go. Għax Mario tajjeb, għax Mario ta' Fadda tqassam il-karti. minn żmien Ġiżel titkellem meta konna ntuħ il-kedet. Imma ħanibda b'Melanie. So Melanie wkoll li nafa, l-ewwel impressjoni tiegħi ta' Melanie naħseb bħalma tkun ta' ħafna nies. Tkun ħażina vera. Mhux tkun ħażina l-impressjoni, ikoll l-impressjoni żbaljata. Zbaljata. Għax Melanie. Dik naċċetta. Għax Melanie persuna vera fiery. Imma fil-fatt, she is also very soft. Leo, inti wkoll? Inti Leo? Bħali. Mela meta l-bil? La żewġ Leos. 2 August. 15, no? ejja. Imma barra li inti fiery mel, hemm ħafna profondità u hemm ħafna softness li bil-mod il-mod skoprejthom ma' żmien u naħseb li ankint bil-mod il-mod skoprejthom ma' żmien fik innifsek. Ara jiena kif tgħidli Andrea għandna man acquired taste. Imma inti kbirt ukoll dal-aħħar 5 snin 10 snin bdilt le. Ma ċejjin. Le ta' mhux le. Iva ta' anka jien ngħidlek inbidel. L-ewwel net għala ħares ħanalaq leżom. Kont iktar Għalaqt 49 u għadni l-istess persuna li kont meta kelli 30 għax jekk 20 kważi sena wara tkun għadek l-istess. Memx, ma kbirx, there's no Development. you haven't evolved. Iġifirina li naħseb li meta kont iżar jiena kont dejjem very, very loud. Tajjeb, dejjem life and soul of the party, dejjem u konna qatigra wkoll. Qatt ma riddeni lil ħadd, dejjem kont sensittiva ħafna tbikkini hekk, imma kont ħafna nies kienu jaħsbuni ħafna konfidenti, kont outgoing. Imma jista' jkun li Mhux kont jiġifieri dik kont it-tip ta' konfidenti. konfidenti u naqatigra wkoll għax kont tibża li tweġġa'. Jiddependi jekk mal-girls jew mal-boys. Mal-boys kont isni bazza. Kollha jweġġawni, il-boys kienu. U mal-girls? U l-girls, il-girls dejjem kelli ħbiberi qawwija jien. Jiena I always had loyal friends. Ħafna jiena bniedma loyal. X'inqalalkom hi? X'inhu? Introduċi l-Mario forsi tal-qoħalkom. Leħi inti le qalbi. Jaħat. Le inti. Xtaqti għaw xtaq. Xtaqtu, għax kondu jgħem l-orajn, Għadda mill-klik. Imma għadek fiċċans. Għadek fiċċans. Isma, intom kamilkom tafu l-xurxin, minn Ġizel u koll jew Minn qabel. Ġizel. Naħseb għajna Minn dopo. Minn dopo. Qabel dopo kena dak il-kors li għamilna. Memmek sirt nafkom. U mek sirna Issa, Mikkels. għajdilna fuq Mario. 2007. My God. 2007. Oktober 2007 Ma konx nafek qabel ġifieri. 17 senilu. Le, għax ċerta. intkom il-tqajtu miegħi party u kont ma' Andrejana jiena. Inti. Kont ġa taħdem Mandrina dak iż-żmien. Kont skola Qed ma' nitlu Andrejana. f'dettalji, Carlos. Inti Alright, alright. Peppi għallimni. Guys, Di taħseb kienet interessanti? Peppi għalmek. Żgur interessanti. Interessanti. Għalik imma għal-minet jara naħseb kienet interessanti. Għajdula li kienet interessanti fil-kummenti, please. Ibatunna fil-kommentu interessanti flima rokna u fejja fa Carlos. Mela, għandi mija il-ħabib tiegħi Mario, jiena u Mario, aħna u Mario we go way back. Way back. Mario ħabbi kbir tagħna, ħadem ħafna magħna l-ewwel darba ħdimna fil-kien naħseb evangelisti kien. L-evangelisti l-ewwel wieħed. Li ħdimna fil bħala attur. Ejja. Għalkemm qabel konna ntuħ fit-tedet għax fi żmien li konna nagħmlu Ġiżel, Mario kien jaħdem il-1 TV PO.
PO, għal ma jafx. Il-PO, għajdilom. Għajdilom. PO għadak il-persuna li imexxi il-programming tul is-serati. Presentation officer. Spiegana. Joħroġ il-programmi, jara li il-programmi ħiġin sew. Jekk inti għandek il-programm, titmurant Mario, Eżatt, titmurant il-PO u ttieħ dak iż-żmien it-tape, għax kienu għandna bit-tapes tiftaħ. Divina. Id-divi kien jgħidulhom dak iż-żmien. Konna ġabdejna bid-divis. Mela, biżżar, biżżar. Qabel kanna. Qabel kelkom dak ma niftakarhomx jien, ma minti. U aħna insomma fi żmien Ġiżel. U fi żmien Ġiżel aħna konna, ovvjament dak kien konna għadna nibdew, kellna tim ma kienx kbir biżżejjed għal proġett daqs kbir u biex inlaħqu ġimgħa wara ġimgħa konna nagħmlu weda. U kont jiena nieħu l-ewwel parti għand Mario bil-Mario jistennini vera kalm u relax u vera. Allora dik kienet taħdem hekk. Dak iż-żmien kontu l-offiċċju kien viċin ħafna? Le, bil-Kirkara kien. Mela. Mbagħad mortu viċin. Mbagħad morna viċin apposta. Ħaj diskrivinna Mario. Mela, bħala technician, teknikament taħdem hekk. Dak kollu li jaraw in-nies mid-dar, kont nitfgħu jiena mill-istazzjon tajjeb. Ejja ngħidu nafas play jiena u n-nies jaraw mid-dar biex niftehmu fi kliem sempliċi. Iddaħlu fis-sistema, taplu fis-sistema mbagħad. Tara li jidħol sew. Eżatt. Niċċekkjaw għal quality control u reassurance. U ma naqlawx multi mill-awtorità. Ġifieri kemm kont iddaq. Sawa. Ara kemm kont ġifieri. Xogħol kien iddaħlu. Ejwa. U twasslu. Għant in-nies. Eżatt. U aħna konna vera ngħinu kubel. Żewwa msejna tafsu, daħlu, tafsu. U mela ndaħlu nafsu. U twasslu. U nibgħat. U narmi. U meta jsir il-ħin twaqfu. Bdejna tajjeb, sinjuri bdejna tajjeb. Issa. Il-livell tal-konversazzjoni ġewwa elevat. In between, kont indaħħal ukoll miljun reklam. Sakemm tasal għandi t-tieni parti. Ta' Ġiżel. Sewa. Imma le mhux hekk tittedem, aħna konna tulu in parts, ġifieri joħroġ l-ewwel parti fuq it-televiżjoni. Joħroġ l-ewwel parti. U t-tieni parti għadha ma waslitx. Għadha mhux lesta t-tieni parti. Jien qiegħda fuq it-telefon mommi, ma bdew reklami. Dew reklami, guys, irid joħroġ xejn. U jiena tinsuq lura mill-1 TV qed ngħidu fiex wasal. U nippikja t-tieni parti ngħid lant Mario, nsibu vera bla raq nieżel. Żgur kemm ħandu minn daħlu noħorġ. Mhux hekk, żgur. Fl-aħħar. Tejja, għandni fl-awwa dejja. Mhux hekk. Jien li kont ninkwieta, li vera kont ninkwieta, mhux għax ma tasalx it-tieni parti għandi għax m'hemmx tagħmel. Ejja, mhux hekk. Imma li alla ħareq qatt weġġaw. Ħallija triq kienet tkun vojta, x'kulħadd id-dar Ġiżel, mhux hekk. Jien dak iż-żmien konna sal minn Birkirkara sal-1 TV l-Marsa. Okej, ma ngħidwhom ġela affarijiet. Ġiex minuti u nofs. Le, Ma triq kienet u qed tkun vojta, nitkellmu 15-il sena ilu u kont għadni żgħir u triq kienet tkun vojta, imma vojta. Which is. Isma' Karl Ferra. Mela, nixtu ngħidu grazzi lill-ħansa għal dan l-inbit tas-sew tajjeb, Sauvignon Blanc. Punamu jismu dan l-imbit. Taf xini Punamu? Tafu xini Punamu? Iva, naf xini Punamu. Mux, attenċi tajt. Ma taf xini Punamu. Hija ġebla tipika ta' New Zealand, għax dan huwa imbit minn New Zealand. U Punamu jgħidulu New Zealand Jade. Il-Maori, l-indiġeni ta' New Zealand kienu jagħmlu il-jewelry minna. Tal-lim tal-kelma sa Mario. Ġepu tal-Franka imma Punamu. Għaxina Mario għallimni Carlos, jina Mario għallimni kelma ħelwa, ma najdux fuq il-programm. Aħjar ma jgħidux fuq il-programm. Ġifu, għalli tafxi ġifiri. Le, sorry. Tafxi, ekka ġara. Ejwa. Ġifu, għalli tafxi ġifiri. Bukake. No. Le. Issa fitxu għaj, Google it-zibel. Google it, guys, ejjem. Sigla, grazzi. Ma, l-ura mis-sigla. Eżatt, konna nitkellmu konversazzjoni ħelwa jam bidlu suġġett. Ħelwa, għax Melanie qastaf laqas. M'għandix idea. Guys, ifqu. Daqsek, ifqu. Ma rridx nismaħħa nerġa' dik il-kelma. Isma' cheers. Qed nipprova nżomm il-livell ta' dal-podcast. Ħanajdu l-verità. Il-verità kollha u l-verità biss, guys. Enjoy. Cheers.
Allora l-verità rrid inkomplija Le, bil-borsu. daqsek, Google, Melanie, Google. Google. Trust me. Kif jgħid it-tizzu? Google Google it. it-zibel. Mela, ħanibda jiena, ok? U ħansaqsi lil-Melanie. Ħatibdajja. ċiġifieri ħadibda. Ħanibda bl-ewwel mistoqsija u mbagħad induru hekk. Kif taħdem is-sistema? Mela, inti għandek il-karti tiegħek għara x'huma domandi, tista' nista' taqsi domandi li trid il min trid. Issek ikun hemm mistoqsija li jitu. Anyone? Jekk tirċivi mistoqsija ma' xi ħadd li tħossa daqsxejn diffiċli biex tirrispondi jew ma tixtieqx tesponi għandek daw il-karti s-suwa tarhom. U karta Użat soda. hu waħda minnhom. Dawn huma Jekk ishom xi, cheat sorry, card. ma konċet Jekk nagħti ma kasek. tistieġeb. Jekk ikollok mistoqsija daqsxejn diffiċli ma x'tespu ma tixtieqx tikxef il-karti fuq dik mistoqsija. Għandha l-karti s-suwa, tista' daw il-karti s-suwa huma cheat cards, tista' tiġik tajba u taħraba u tista' tdur kontrik, ġifieri. Ġifieri ngħid ma rridx irrispondi għal nħu waħda. Ħanħu karta eżatt. All right. Mela, Melanie. Mhux issa Tista' tiġi kare? Ready, ħanibdew. Go for it. Qatt kellek esperjenza mal-istess sess. Le, Le? le, Xej? xejn. Asħajra? U jgħidilna. Le? Naħseb darba meta kon żgħira. Ħajra? No, ek for fun. Esplorajt ftit. Le, laqqas, we kissed for like 3 seconds ekka ta' parsi le, biex inħossuna naqra Le, ma dik cool. mhux esperjenza U ngħidlek, le, u ngħidlek verità millux kont party and Ġifieri qatt ma kellek kurzità. Le, kont party? Eżatt, ħanisma' tal-part. Kont party u kien hemm żewġ tfajliet li qegħdin f'koppja u konna nitkellem magħhom u ma setawx jemnu meta għattilhom li jena I never had an experience with another girl, ma setawx jemnu għax bdew jgħidu li possibbli inti għax kulħadd jarani outgoing u fuq tiegħi u whatever, kulħadd jaħseb li I'm game for anything, fim fil-vera sens tal-kelma, vera mhux ħanajt minix, imma let's say li sal-ġurnata tal-lum qatt ma ltqajt għax inti ovvjament trid tiltaqa' ma' xi ħadd li inti ġo fik tajt. Nifanzja. Kiku. Meta tħares lejja ma taħsibx hekk No, ġifieri wejja Mel. my good friend, qalbi, I don't think of you in that way. Wejja. Però ikolli ngħid kien hemm żmien ma nafx hekk tiftakruhx di L-word. Le. Ma tiftakruhx di L-word. Vagament niftakru hija. Il-allu kien hawn series They had the L-word. about gay women called the L-word. Kont tifanzja U waħda minnhom. iva kien hemm xejn waħda minnhom kont vera nifanzja. U x'kien She looked like a guy. All right. She was one of these girls, jiġifieri bit-tank top abjad, bil-jeans. Okay, all right. Jiġifieri, she looked like a guy. No, I'm sorry, girls. Yeah. I'm into guys. Are you into guys? Carlos inti ħin. My turn? Okay. Your turn. Il-maħa saqsi u l-mistoqsija. Ma Carlos biss naħseb kelli esperjenza. Line to date bil-gesti, kien ħabda bil-gesti. Ejja. Tiftakrux għamel Għax Carlos, eżat, għajdilom. Kollu jiġi gdimni. Carlos ma dajkun xorok naqqa zejjed, imsi kan l-irġil tal-grupp. Ejwa, għall-irġieli dur marra. U Mario ovvjament dara li kamil darba. U missulu kull imkien u bisu. Le, jena veri. Daħlu l-sinu fħalqek. Le. Imma ġili għamil. Jista' jkun forsi f'udnej. Meta nkun. Udnej, Għaxina meta nkun happy, meta nixrob nksir happy. U nibda l-imħabba tibda ħirġa minni. Very friendly. U l-lista nibda għanna. U għek nibda. Carlos, boundaries imma, nisandom il-boundaries. Boundaries. Yeah, Don't invade people's spaces. Vero. Mela, Mario, kiku tista tivvjaġġa fil-ħin? Fil-ħin. Fejn tmur? Tista tmur lura fil-ħin, tista tmur. Fejn tmur? Fil-futur, fil-passat? Inkiku jena Fl-imera. minn il-kavallier immur. Għala? Kiem noqtol nis għazza dinja. Kull fil-ħodu jum. Nqum fil-ħodu. Bonġu! Għala, tixtiq tħossek, tixtiq tħossdik il- Ejwa. Imma x'timmaġina kont? Eh? X'kont tkun? Kavallier? Le, għawix vjerta, ma għawe. Asna, fimmur l-ura fi żmien, x'nistan Eżatt. kun. Fej trid. Jien taf nixtieq kieku. Asna, fta' dilera vera toġobni. Dilera? Jien dilera toġobni. Bil-mobiles u hekk toġbok? Bil-mobiles għandek il-faċilitajiet kollha tista' tmur il-loki għal-kumdità. Mhux hekk biss, ma din hija l-aqwa era
komda. Li nafu fik bija storikament. Imma kieku għal-ġurnata, kieku Mart, invażjonijiet, l-affarijiet kienu jiġru tal-bliħ, ġifieri. imma terrifikanti. kieku għal-ġurnata, mhux għal-iktar minn ġurnata. Jien dejjem xtaqt immur fid-dinja qabel ma kien hawn il-bniedem. Vera, hekk. Jew meta x-xadini bdew ishom jinqalbu bħal Space Odyssey dak il-film kif jibda hekk bix-xadini biss. U narhom hekk nixtieq nara dik. Tarhom trid mhux tgħixha. Le, mhux tgħixha, immur ġurnata biss. Le, wara d-dinożawri. Njafx kull tip ta' monstru koċli kien. Għandi fascinazzjoni kbira. King Henry VIII, War of the Roses, the Tudor families, għandi fascinazzjoni kbira. X'inhi ġifieri il-kostumi? Ma nafx. Tudor, Elizabethan time. Żmien Shakespeare qed tgħid. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek. Sirt teacher tal-letteratura u. Mhux hekk. U meta teacher she introduced Shakespeare, I fell in love, poetry. Ma nafx hemm xi ħaġa anke meta narhom fuq it-television, meta nar daw series jien kollha rajthom The Tudors nikpi kont fl-aħħar episodju għax ma Bridgerton qed tara. Bridgerton qed narah imma it's not Tudor. It's not Tudor, it's not the Tudor time. Vinti għattajt Tudor England. Tudor England, hemm xi ħaġa li teċċitak. Teffaxxinani jiena anki l-fatt of how they used to spend their time. I know, right? Dak il-paċi. Ma nafx kemm kien hemm paċi. Ma. Jien naħseb kien hemm iktar pereżempju ossessjonijiet fuq dak u fuq liħor. Ma kien hemm ukoll sempliċità. Imma kien hemm iktar sempliċità. Ma naħsibx jiena. Din il-ħajja. Taħseb li kien hemm xi naħseb il-bniedem xorta komplessu jsib fi xi ħawat. But there wasn't what there was today. Ma kienx hemm l-internet. Imma xorta kien hawn ħafna ntriċċi, kien hawn Xorta ħafna ntriċċi. Dejjem. taħwit. U tittoqgħod attent ħafna għax illum ħabib tar-reħ u l-għada Eżatt, mhux hekk. brasek maqtul. Żgur, mhux dik mhux Tudor England dak kullim kienu. Let's not go there. Let's not go there. Ma Mario inti missek. Grazzi for the vita, l-ġobon. Guys, ħudu ta. Grazzi għal ġobon. Enjoy this fantastic little platter. U mhux ħanibda bdejjem ma għadna l Ibda b'xogħol ebda waħda b'saħħitha Mario. Waħda b'saħħitha. Full on. Imma ħastaqsin. Jien naf Nħobbu l-ġobon. ħansaqsi l-Carlos. Anza, ħansaqsi l-girls, ħansaqsi l-girls. Il-porn jaffettwa relazzjoni. L-waħda. Għat-tażel. Min tixtieq? Melanie. Kemm min torrajt? Kif tefatil? Mela żomm, imma il-porn jaffettwa relazzjoni. Relazzjoni. Mela, imma tispjega naqra li taraw il-porn flimkien, li taraw il-porn separatament. Ibda b'separatament, un bat flimkien. Mela, jekk Hulla mi, daqs kemmi komplessa di. Mela, għandek il-ċans. Mela naħsaqsu mistoqsijiet. Faċli. Le, faċli. F'moħħi. Mela, jekk raġel kull-jum jara l-porn, kull-jum, jew mara. Alright? Kull-jum jara l-porn separatament, għax hemm xi ħaġa nieqsa fir-relazzjoni tiegħu u din issir ossessjoni tiegħu, allura għax qed jara l-porn mhux qed iħares lejn il-mara tiegħu jew mhix qed ħares lejn ir-raġel tagħha b'dak il-mod għax ovvjament il-figuri tan-nies li hemm f'dak il-porn huma kważi perfetti, għax ovvjament in porn, bigger, better, faster, whatever. Wilder, kolla, let's face it, kolla acting, ħadd ma tieħu pjaċir meta tagħmel il-porn, they're earning money, let's keep it in mind. Sivek qed taraħ waħdek u qed neħħilek xi ħaġa mir-relazzjoni u qed isir ħafna ta' sikwiet, le, ma nasibx li huwa tajjeb għar-relazzjoni xejn. Però jekk intkom bħala koppja you have a date and you feel like being kinky and you watch some porn together, there's nothing wrong with that. Okay, yeah, I agree. But why, għalix ħadd taħseb illi ma jħedux gost li jagħmlu l-porn, ma xed jaqgħu flus biss. Taħseb illi vera ma jħedux gost. L-atturi li jagħmlu l-porn. Taħseb?
kollha. Min per eżempju n-nisa ninduna meta jkunu qed jiffejkjaw meta. Ifimni, ma rajtx Għati porn reċtaw. bizzejiet biex. Ħanajlek. Ma rajtx porn bizzejiet biex inkun Ċerta, edukata esperta. u esperta, però nimmaġina jiena li da bħal kull job. You know what I mean? Inti kull darba li mur nippreżenta programm, ġili kolli aptit, ġili ma mhux kolli hekk, aptit. mhux hekk. Fimt, imma jiena naħseb li. Imminti taħseb xi li ħaġa l-maġġoranza tan-nisa. bħal porn, mhux xi ħaġa li They are tkun content. actually feeling the rajtu- orgasm ara jew fuq le. il-net fuq Le, answer me. Le, Ma nafx. u le. Taħseb It's iwa? Jien ma nafx, It's a vera big ma nafx. question, no. Vera ma Because ħanajlek, inti, per eżempju, jien naf, inti u inti, ju, Inti u inti. inti aħna tħallna fit-television, because hija xi ġobna. Il-television Le, le, żom sekonda. Le, stenna, jaf No, no, no. joġobni li nkun ġol porn, nirreċta li għatnuħu pjaċir, ma jfissirx ver nuħu Le, ma pjaċir. jista' Men jesagġera tax dalajjat u Ma sekonda, jista' jkun, imma għanajlek, jista' jkun ukoll illi jekk qed tirreċta ma raġel partikolari, le it's work pure huwa xogħol. Ħa tagħmlu u tagħmel. Imma jekk ikun tirreċta ma' raġel ieħor, l-istess mar oħra, jista' jkun Ifhem, ma' toġbok. ħafna tipi ħanajlkom fuq differenti. Netflix, apparti ċef, fuq Netflix hemm TV series vera tajba. Jisma' Super Sex, li hija l-istorja ta' Rocco Siffredi, li huwa porn star kbir. Għadilhom minus, Rocco Siffredi huwa porn star kbir Taljan li fis-70s u l-80s kien the top tal-porn. U hija storja vera sabiħa, jiġifieri letteralment hija storja vera sabiħa u tara l-struggles tiegħu, però f'dal każ hu kienu ħobbu ħafna, kienu ħobbu. U annimal kien. U kien, ija, u kellu. Mux kien U le, u meċin, magna ġifiri, pero. Imma għamna differenza. Le, imma. Bej l-irġulu n-nisa. Imma sekonda. Bej 70 l-80s u l-lum il-ġurnata. Issa dik ħaġa oħra. Jina it-werżiq li jwers u għax il-flus li għadin jaqalaw. Le, tjam. Ma naħsebx li. Il-porn. Dar kien naħseb iktar reċenti. 70s, 80s. Ara, mela, u li għandu sabiħ, u li għandu sabiħ, apparti l-istoria vera tajba, l-istoria tijaw. This is pre-internet ta' titkellem inti. Fejn il-porn kien taħt il-bank. Imma Rocco Siffredi għadu għaddej l-lum, ġifiri. Għadu deb l-iskejja. Għadu Le, mintom, imma Għandu skola Għansaqsi domanda l-boys. Vera. Għansaqsi domanda l-boys. ħaġa, it is a very, hija storja vera umana, tara għax dana l-istorja ta' kif il-familja reġettatu għal dak li kien jagħmel, kellu problemi kbar maħuħ. Ja ħasra miskin. Mhux ħu. Qed nitħassru jien. Le. Ara, għajmin jina rajtu, meta Ismani. bdejt naħ bħala kurzita. Reġettatu għax kien jagħmel il-porn. Le, għaxu kellu. Ossessjoni. Ossessjoni. Immismani, Għalli kollu da. taħseb li familja. Jitħassru, Taħseb li familja għandha taċċettak bil-fors jekk inti tiddeċidi tagħmel porn? Għax naħseb it is a bit. No. Le, żgur li le. Hija għażla ta' kull individu. U jgħazza tal-familja naħseb li għax there is. Fil-fatt waħed mill-isbaħ parti, waħed mill-isbaħ momenti fit-TV series illi dan immullu la pajizu. Kulħadd ħuħ li qed tikeċċi jgħidu Allah istarakom ma kax toqtlok. Missiru mhux qed ikellmu, beda jibża jaffaċċa l-missiru darba ikun mixi fit-triq u kien hemm cinema porn u joħroġ missieru. U jiltaqgħu hekk u ħares lejh u jagħmlu waħdek missieru. U jibqa' miex, laqqas ikellmu, ma f'dak il-mument qisu ma rreġettax kompletament, imma qisu mhux qed japprova, imma qisu aċċetta and that was kien moment fej jisu u beda jfiq. Fil-fatt u l-istorja jisu ma tambat fl-axħar sab l-imħabba, xo ma zdax jisib l-imħabba, ma zdax intrabat xej, u meċin letteralment. Imma, sorry ta' l-għol neddi mandiġ ta' samma domanda. Le, imma l-mistoqsija kienet jek tuħux gost. Imma it-tininet ma setax jintrabat. Ejja, mux ovvja ma tistax tintrabat, għax jien diffiċli biex tintrabat. Imma kintkom qed tajdu li dil-persuna meċin, għaw n-nis li għandhom bżon lajnuna. Probabilment. Mux ekku. Probabilment, Inti iva. ossessjonat b'xaħat. Mela, le, di ossessjoni, mux ekku. Għandek bżon lajnuna, mux qed ngħidha. Le, jina dal-argument beda, għax inti għat li ma jħedux gost. Hemm min jieħu gost, hemm min jieħu gost. Imma d-domanda tiegħi tinduna inti meta mara qed tuħu gost jew mhix qed tuħu gost. Sinid mistoqsija tiegħek? Tinduna meta mara għall-boys dit ngħidilhom. Tinduna meta mara qed tieħu gost jew qed tipprova turik li qed tieħu gost.
Jimmeta narhom jibku jizom mbagħad. Fil-porn jew fil-verità. Fit-tnejn. Ġini? Meta narhom jibku jizom niġi xettiku mbagħad. ċetna mela. Ċetna mela. Mario. Xi pjaċir, xi pjaċir. Efem, dina. Maskara. Efem, bro. Grazzi. Maħaniż da segġit, ħajti. Inti Melanie ejja sanaqgħu fil-proverbjal. Għad niprofa niproċessa. Tajba Mario. Mela. Insomma, li dik għadna kif għadnija. Taw dubbina ma nistax naqbada. Il-min, Mel. Mela. Anyone? Mela. Vera u dubbina, Fitta. Mela. Il-sajf, hi. Mux il-sajf palissa, palissa ottubru, Carlos, ma nsejt. Insejt li ottubru palissa. Taf li nsejt li ottubru. Għaxtem bard Għax tantu sabiħ il-temp. U fil-fat inti ċaqla. Ma tafx kif jien, bro, Dipro. Mela, Abigail, t-professor soqtara. Min? Int. Li la saqsi. Mxek id-durek. Mux xorta ħataqraħ Le, jiela. saqsi minti. Guys, I'm going to... Okay. Mela, t-prova xaġa kinki ma stranġir jew xieħat. Di saqsawi li saqsi xaħati jor. Mela, Mario. X'namel? T-prova xaħġa kinki ma stranġir jew ma xaħat li taf. Le, ma min, t-prova xaġa kinki ħafna. Sorry, t-prova xaġa kinki ma stranġir. Ma xaħat li ma taf? Jew ma xaħat li taf. Itaf. Fimt jak t-prova xaħġa Ħaġa naqajek. kinki. Wild. Le, ma xaħat li naf. Ma xaħat li naf. Għax kolli iktar konfidenza. Mbagħad il-persuna ħatibqala fil-memorja, tħares lek. L-għot inguta xaħamil taffariet vera gravi jena. Eħe, bħal? Issa tittelabora, bro. Le, Furkarti għadi. FMI, mux Rocco Siffredi style, għana bdew minnem, ma. L-iktar ħagġa daring li għamilt. U le jena, jena vera joġob nissess, tifem bħala persona. Naraħ loba jena iktar mill kollax. U naħseb ħammur. Mela, 50 Shades of Grey. Kemm għandna Shades of Grey? 10 Shades, 20 Shades, 30 Shades, jew iktar? Jew 80. Jew 80 Shades of Grey. Shades of Mario, kemm hemm? Shades of Mario, kemm Shades of Mario? Basic 60-70 xejn. 70 Shades of Mario. Tħobb tissawat Mario. Ġieli wkoll. Imma le, jien vera nitħaq biex taxxa. Itini d-daħ. Waqt is-set? Ejwa, Le, vera? U itini d-daħ namillom affarijiet gravi. Vera tejnum. Self-esteem, vera tejnum. Għat maqlaj daqqa taħarta. Le, għat, tanzi. Jitqumija. Għax dali għandu, dali għandu, meta jiftaħħal u jibda jċajta, ma bla matrita, għalisu teddy bear, tħobbu, vera jaf kif joħodhom minni. Isma biex tarani, nġer Erwin ximkien ma triċ wis li ta' ġifir. Naf jena. Specialment, jekk nixrob nara zejjed, l-ewwel ħaġa li nagħmel ninżajjed. Tuk xiktar ta' please. Għaxaw fuq il-mejda. Jiefu. Kif talaw il-ratings għal-program? Lex, vera nejda l-kulħat din. U min jafni ġiviri jenduna. Lefem. Din ti għamil ta' ħafna miegħi speċi. Moġek? Malli nixrob ninza l-ewwel ħaġa. Nkun fejn kun. Mux heroin. Le, jinżab u barra per eżempju. Jax jibdaħu s-sħana u ekk, kazza. Semmek. X'kienet il-mistoqsija ġifej? Xaġa kinki tamlix ma stranġir u xaħt li taf? Ma xaħt li jaf. Le, ma xaħat li naf. Zgur ma xaħat li naf. Ma stranġir għax. Imma t-dejja li tamel xaħġa ma stranġir t-dejja, jew ġili esperienzajta. Ġili esperienzajta u kol. Inti trid. Mela, l-ewwel ma tittidra ir-rieħa ta' dak li jkun. Proset. Sewa. Jekk ma titgħallimx dik, jekk ma toġbokx ir-rieħa. Aħna dejjem hekk naħdmu bħala umani. Aħna naħdmu pheromones dejjem. Insewa Le, jiena smajt ħafna. Le, din ħaġa tal-imħabba u mhux imħabba.
Mhix vera, l-imħabbija kelma li vintaw għan-nisa. Issa ħanatu, issa. Għalli ħajt it-tijaw, issa bat nirrispondu. L-imħabbija kelma li vintaw għan-nisa biex jżommu raġel wieħed magħhom. Ibda minn hemmhekk. Ibda minn hemm. Issa, l-imħabba li nafu aħna. Ħesil ħajkonna Mario. L-imħabba li nafu aħna tirek jedi iktar milli sempliċement ngħidu inħobbok. Jidħol il-rispett lej dak li jkun, jidħol Dik l-imħabba, ma? L-imħabba tinkorpora kollu. Hemm ħafna affarijiet, mhux ġast kemm Le, ngħidu ma din mhux tajt attrazzjoni. Stenna. Zom, sekonda. Hemm dik il-ħaġa li tiftiem pereżempju. Le, mhux qed nattakkaw. Inti tajt attrazzjoni jew imħabbax. Ġifieri. Le, l-imħabba bħala Tajt mħabba. li mara titraġel wieħed magħha u raġel ma jridx mara waħda? Aħna hekk. Mela. Sorry. Mela, forsi Carlos jista' jgħin naqra fih. Aħna bħala umani. Qed tibża Mario. Le, minix, ħan nispjega ħkielek mod sempliċi. We are wired differently. Women and males. Males, women and males. Sewa? Issa, mela. L-irġiel bħal barrin. Sewa? Barri wieħed, Bħal barrin Carlos. ħafna baqar. Jimma ċej. Sewa? Ekk iwwajerjati. Jena nifhem x'qed jgħid. Stan ħajasal. Sewa? Issa. Gaj qed tistiedel Il-marra. Naf, imma diki. Issa xalmitna s-soċjetà hija xi ħaġa differenti. Għax daħħalna l-valuri. Imma l-barri. Mela, we are meant to procreate. Understand. Ma stanza ħaġa. Jekk il-barri jara l-baqra. Tmur id-dabba. Stenna! Nistgħu nifqu ngħidu barri. Jekk il-barri. Jara kollu. Carlos iqaf. Jara l-baqra. Tlebbet rasa lej barri ieħor. Mhux problema. Mhux ħajrna xila. Mhux ħajrna xila. Wieħed hemm. Le, u ħafna barrin qalbi. Nistgħu nifqu nsemmnaw Kiku taf, kemm hawn barrin. Stenna! Għandek raġun. Kollha qrun differenti. Għandek raġun. Min jagħmilek min Jagħmilek beħ. Jina għadni. Tika mhux baqra dik naġa. Jekk tiġi baqra u tagħmilek ħares li għasewx problemi. Meli nissa. Issa Mela, guys, jien ħanibqa' kwieta sakemm ħatqogħdu taqbżu fuq xulxin ħanibqa' kwieta. Jiena. Mela mużu tajġel. Mela ma ħadajt. Ma importax ma ngħid xejn. U dak li għandi ngħid ngħidu bis-sess għannit jiena Mario għadni ma fimx il-punti għaw fejn irid jasal, ġifieri. Jekk ma ħallejt. Le għalhekk jiena għad kwieta biex nipprova nifmek fejn sejjer bija dan Għaxet li raġel ma ħafna nisa, għax needs to impregnate. U mara, mara ġeli. Zom, let's face it, in the ancestors, fi żmien il-cavemen, ir-raġel kien jagħmel anke aħna n-nisa għalhekk il-period jiġina kollha f'daqqa. Kontu tafuha? Ma kontx naf. Biex għax il-cavemen kienu meta jitilqu ġieli kienu jdumu xhur sħaħ, ġieli laqqas kienu jmorru lura dik il-cave u jsibu nisa oħra f'cave oħra. U kif għal Mario, it was all about procreating, iġifiri jina. Nibqaw ma nisa l-oħra Mela, għax ma jistawx imorru lura. Tidaj mela. Fimt? Umbatuma, mux jabbu la raġel ieħor, mux xorta. U jek ma jġiġ, raġel ieħor. Ma jġiġ, ma mbagħad ikollhom it-tfal. Fimt? Iġifiri, imma jiena qed nipprova ngħid hija li qed jgħid Mario hija xi ħaġa li xjentifikament hija veru. Hija vera. Però imma tnejli aħna. Però hemm ħafna perojiet. Stenna, ħanaslu. Imma tnejli aħna mhux ir-raġel biss. Ġifieri mara tinsix kien hemm ħafna timmart. Għanna jmurlek ir-raġel u jmut għax kielu l-mammut jew għanna kielitu sejbertu. Kollox ir-raġel kien joħroġ biex jiġib l-ikel biex jitmalili. Għala mara kienet tiġi f'sitwazzjoni fej plus li mar titlik tal-baby b'saħħtu, għala fit-tribu jekk tiġi għal-opportunità ħad tipprova 1, 2, 3 ħalli il-semen tieħu l-iktar b'saħħtu ħad tippruva. U r-raġel l-istess għax ir-raġel huwa wired. Issa attenti x'qed ngħid, mhux qed ngħid, jiġifieri taqbżux fuqi. Il-raġel kien wired f'dik is-sitwazzjoni fej ħajizra z-zerrija tiegħu f'mara waħda. Għandek 9 xhur ta' li hemm ċans jista' jiġri xi ħaġa f'sitwazzjoni fejn m'hemmx mediċina xejn. Allura jekk raġel jista' jiżraħħa
fit 3 nisa u raġel minn waħda għandu iktar ċans. Imma li- l-oriġinalità. imma aħna Let's fast forward. Let's fast forward. U jina, għawek li l-irġil najdilkom, jakkatkom minn għalikom, intkom, f'dan il-bubble fejn il-nisa ma jqilbuwix l-irġil u il-nisa ma jridux iktar minn raġel ieħor. U l-nisa għax edin f'relazzjoni ma jħarsux lej raġel ieħor. Laqqas noħol modi. L-għennet diġan sejt minn fejt laqna. Jew l-nisa, jew l-irġil jaraw il-porn u n-nisa ma jarawx il-porn. Isma. I think we're very equal, emmek. Carlos? I think we're very equal. Very equal. U I think it's only fair that we're very equal. I U mean- vera d-dejjaqni illi in-nis jaraw in-nisa u l-irġil differenti. Ġifiri raġel jina rom jista' differenti. jkun Le għal-Mario that diġà we're wired. tajna u mara ma tistax Le, tkun. imma M'hemm xejn ħaq you fis-sens. don't think if għal-Mario rispondi dun komplu. That we're wired differently naqbel ma' Mario, we're wired differently. We are wired Yes, differently. we are. wired differently, 100%. Imma Pero li beda jgħid Mario, li beda jgħid għax intkom taraw l-imħabba mod u aħna naraw l-imħabba mod ieħor, jgħan dik ma naqbilx magħha. Jien naqbel ukoll magħha. xiex li naraw l-imħabba mod differenti. Le, Le, naraw mod għax differenti. forsi għalik, mela, l-imħabba xini għalik? Dik domanda interessanti. Xini l-imħabba għalik? For you, what is love? Bej mara u raġel. No, you, Relazzjoni. Abigail. Le, xem differenti kif inħoss li l Ma għalek għet najlek, allura għalek ma Jaqqasna tistax fin tkun. dik tifsira laqas tagħha, tkun taf. pereżempju. Xiex? Għalek ma tistax Asna tara fin xini. tifsira tagħha. Fimt? Għax love, sorry, jina nibqa naqleb bl-Inglis. Don't worry, Love tiġi li ħafna. Don't worry. means so many different things to so many different people. Forsi għajjena li l-imħabba hemm il-5 languages of love, tajjeb, jekk nibdew nitkellmu fuqhom ma nispiċċaw qatt. Imma forsi għal Mario mara turih l-imħabba billi tagħmel is-sess miegħu 4 darbit fil-ġimgħa. Forsi għalija, forsi għalija l-imħabba hija meta ir-raġel li jkun miegħi jurini ħafna support u jgħinni lili. Għalhekk qed li l-imħabba bħala kelma Xi ħadd li hija forsi wisq joqgħod vaga. jitkellem magħha and they have this deep understanding of love. Jiġifieri għalhekk qed ngħidlek meta inti għadd Yeah, way. għaxat l-imħabba għalikom in-nisa differenti minna l-irġiel. Għatlek. Issa xi ħaġa. Forsi jien il-mod naħseb- kif issa xi nesperjenzaw, ħaġa. ma l-aħħar Jien naħseb ħaġa. l-imħabba hija differenti għal kulħadd. Eżatt. Għax skont l-esperjenzi li għaddejt minnhom. Eżatt. Jekk inti. U meta kellek iltqajt ma' mara, 20, u meta eżatt. kellek 30, u meta kellek 40, Eżatt, ħażin bidel. jiena l-imħabba illum differenti ħafna il-definizzjoni tiegħi tal-imħabba Minn meta minn kont kont żgħir. żagħżugħ. U xi trid. Ħajkollhom waqqa. U xi rrid Ħajkollhom minn waqqa. relazzjoni li Da huma se, kompletament differenti. jien imiss, ħanamel domanda, mbagħad ħanamel ringrazzjamenti, sa jiena għandi l-ġolli, ġifieri għandi Għandha sassi li l-ġoli. trid. Kif ġi għandek Kif għandek il-ġoli? il-ġoli? Xi Ġi jkun għandi, dal-ġoli? It-tielet darba li ġi għandha Le, l-ġoli. qatt ma ġi Ħanitkellmu għandi. Ejdin. Qatt ma ġi għandi. Ejdin għax xejn tagħmel li. Immin tħawattom ta' Eżatt, inta samtu. għaxu tajhom li. Mela, ismawni, saqsi li trid il-min Taqbel trid. mija fuq kollox. Sorry. Carlos, isati għaf. Saqsi li trid il-min trid. Jien ħan saqsi li l-Melanie u l-Mario, tnej li huma. U nixtieq nsaqsi naqan serja di. Nsaqsi ħasbu fuq sa kemm nagħmel il-mentions. Esperjenza jew moment li bidlilkom il-perspettiva ta' kif tħarsu lej il-ħajja. You sure you wanna go there? Issa, Żomma l-bejn qabel naħsebha. xisma ħan nirringrazzja l-Ultimate tas support tagħhom, grazzi ħafna Matthew xek. Matthew. Yes, indeed. Grazzi Matthew. Thank you, Matthew. Nokla, dizin tal-cards u l-logo, grazzi Jessica, Customize Nation sunta minn għawdex għal-stampar tal-karti u tal-januna fil-proġetti kollha tagħna. OK Home, tal-Amara, tal-Ġen u d-dekorazzjonijiet, VCT dejjem jgħinuna wkoll għad-dawl, CMYK Josef, we love you. Printing kollu. Grazzi Għal-PVC Josef. boards. Hansa tal-li tana l-imbit. Fjor di vita għal-platters. Wis tajbin, għetnu pjaċi. I'm looking forward li niġi l-podcast ħabba l-platters. Vera. Mindu ġew daw il-platters, ġifiri. Oh no, L-ikla tal-lejla l-essa. Snow White Meat and Poultry Market u Eden Cinemas. Yes. Mela, min jixi jibda? Mario? Mario Tent. X'inhu l-mistoqsija? Esperienza li bidlik lek il-perspettiva tal-ħajja, jew moment li għaddejt minnu? You know,
moment wieħed kien hemm li bidlet li kompletament il-mod kif nara Il-ħajja. l-ħajja meta miet missieri. Meta miet missieri, kif taqbad tgħid? Biex nagħmilha b'mod sempliċi nkun ħafna ma nħobbx nelabora. Bħal meta. Kemm kellek żmien inti? Kelli Żgħir kont. 25, 26. Żgħir kont. U kemm kellu l-papa? Mela kien żgħir, Kellu żgur li 61, kien. Ilu xi 17 years. Aħna ta' meta kemm kellek żmien meta tqajna? Le, kelli 30, kien ġamiet missieri. Niftakar. Għax missieri qatt ma laħaqni nirrex, ta' dik waħda mill-unika dispjaċiri li Niftakar, għandi. niftakar, kontat. Għax missieri kien iħobb ħafna l-Ġużi Koppini, U ma jafx li t-tifel tiegħu issa huwa wieħed mill-comedians kbar ta' Malta. Eżatt. sa? Vew, naħseb l-unika dispjaċir li għandi li ma laħaqniex missieri. Meta tressaq jew tneħħi qasrija minn ġo kantuniera, u kol tara l-kantuniera vojta, naħseb wara jekk titlaq persuna minn ġo Persuna bħal minn missier. ġo ħajja, mhux hekk. Fondamentali. Ma pretendejx li ħanimissjaħ daqshekk. Qed tifhem għax għalkemm kien preżenti kważi tul ħajt mhux kważi, tul ħajti kollha. Dejjem kien preżenti missieri sewwa. Però ma kellniex dik ir-relazzjoni ta' ħafna mħabba u ħafna tanni u x'nafjena. Qed tifhem. We know we're there for each other. Yes. Qed tifhem u tellani raġel biex niftehmu hekk, biex nitkellmu hekk. Taf kif ir-relazzjoni bejn missier u ben? Kif tkun? Mhux hekk, eżatt. Forsi jekk naqtu darbtej il-missier Istra. ġifieri, ejwa. U Mbagħad? il-mod kif miet kienet daqsxejn ta' trauma għalija wkoll għal dak iż-żmien, ġifieri. Miet b'heart attack u kelli nteħsib jarjena. Istra. Eħx għal ftit u mbagħad ħallina x'kien jgħid fuq il-magni u ma setax jirku. Ġifieri għexu. U għex dak il-ħin jagħmiltu CPR. Ejju xi 3-4 days, ġifieri, u mbagħad ġismu. Mbagħad ħallina. That's hard, eh? Ejju. U Dak il-moment nimmaġina le trauma kera. U jibqa' naħseb. Nixtiew fuħat. Però tallimt ħafna vera tallimt ħafna. L-ewwel tallimt ngħix il-ħajja. Li issa rġajt wasalt at this point in time illi qed ngħid minix ngħix il-ħajja. So Flima sens, tixtiex il-ħajja. Għax naħdem wisq. Naħdem wisq. Minċed gawdi bizzejja. Minix ingawdi. Għal-mitek li tissib il-ħin biex gawdi l-ħajja. Iva. U tanti qasira l-ħajja, tanti bla sens kultant. U ma tafx meta ħatitlaq. Mux hekk. U aħna l-comedians da xej differenti mill-oħrajn. Aħna tant inħobbu l-ħajja, tant inħobbu ngħixu, tant inħobbu d-dinja u n-nies. Nħobbu n-nies. Li nistmerruha fl-istess ħin. Li meta tara xi ħaġa, meta tara t-tazza qed titbattal tgħid x'għalfejn qed titbattal it-tazza x'inhu. U dejjem dawl Ma taċċettax in-naħa l-oħra tal-ħajja. Taċċettata. Mela li tismerra. Għalfejn il-ħin għaddej, Eżatt. Għalfejn il-ħin għaddej, men irrid aktar. La l-ħajja hija daqshekk qasira. Għax ma ngawduwix iktar għalfejn dal-gwerer, għalfejn dal-ġlied, għalfejn dal-problemi, għalfejn il-mart, għalfejn ħafna affarijiet sewwa hekk tibda ssaqsi lilek innifsek. Għalfejn dad-dwejja kollu li hawn. Sewwa għalfejn kulħadd irid jgħid tiegħu. Sewwa just shut up, enjoy life. Yeah, enjoy life. U daqshekk jien naf jekk qedlek ċajta illi bħall-ewwel għedna u badnija fuq xi ħaġa vera antipatika, diskussjoni vera antipatika sewwa. Mhux hekk għaddiet u l-ħajja komplet u bqajna ħbieb u ejja ħammorru ta' ġek Kristu. U mbagħad hekk tittejt fl-aħħar mill-aħħar. Imma insomma, naħseb dik kienet. Anke nħobbok. Oh, thank you. Melanie. Taf. Mel inti. Mela. Jiena nħoss li għaddejt minn ħafna affarijiet. Momenti. Però għal-grazzja tal-għadni ma tlifx lill-parents tiegħi li naħseb it is one of the biggest
losses. Pero jina jisni, f'ħajti jisni dejjem I pushed boundaries. Dejjem. Jena anke bil-programmi li għamilt, bid-deċiżjonijiet li għamilt, jena żewwiġt ta' 26, separajt ta' 27. Istra. Għasa għamilt sena, illum il-ġurnata nħares lura ngħid kont qed nagħmel ngħid tifla jew ta' 27 u separajt tifla għadek żgħira. Kont għadni tifla, kien l-ewwel boyfriend tiegħi ngħid kont qed nagħmel, imma llum il-ġurnata inħares lura u ngħid x'gazz kelli. X'gazz kelli li tlaqt. That's good, le, X'gazz kelli li tlaqt għax jiena. Żewġ kellha jien għandi 43 u għandi Le, ismani, xi kultant, Imma veru. tiġi f'sitwazzjoni fejn il-ħajja tiegħek tieħu l-ħajja tagħha u inti tibqa' attur fil-ħajja tiegħek u l-play tkun ħajtek u inti ma tkunx tafu tibqa' sejjer. Imma mbagħad kont ġejt f'sitwazzjoni fejn kelli d-dar, kelli kollox. So ngħid mela, that was phase 1 fejn jiena ħriġt ommi missieri qaluli ejja d-dar u għadt le u ddeċidejt li għamilt dal-pass ħanibqa' sejjer. So dak kien pass li l-Melanie bidilha. Li tiżżewweġ. Wara li żewwiġt u separajt, imbdilt, kbirt, u mbagħad xtrajt post waħdi. Batejt ħafna finanzjarjament, kont nagħti privat kuljum, darbtejn kuljum, jiġifieri kont nispiċċa l-iskola. Mbagħad nagħti privat sija u nofs, nasal id-dar fit-8 u litteralment nikol bottuna waħdi id-dar. Nasal fit-8 u nofs, waħdi. Allura kbirt ħafna, so dik kienet ċaġa. Mbagħad kelli t-tifel. Issa, naf li kulħadd jgħid li meta jkollu t-tifel tinbidillu ħajtu. Ma jiena t-tifel wellittu qabel. Allura kien xokk ġi siġġimat qabel, u mbagħad nidħol nara fl-inkubatur, u mbagħad motti. So dak kien fejn Melanie mbagħad saret mama. Allura l-istatus tiegħi jinbidel u jiena nħobb il-karriera ħafna, allura u jiena kont very, very, very driven. Però mbagħad fit-2014 u intkom kollha tiftakruha ċara ħafna. 2014. Niftakar. Ġara fil-14. Jek niftakar sew. Fil-14 Ma tiftakarx anke niftakar mhux ħanajda. Żgur minna li aktar riċenti. F'2014. Ma nafx is-sena, ma nafx inhi l-esperjenza. Anza madon fi, żgur. Jiena kien ħajkolli baby girl. Minna li aktar viċin. Kien kontx taf inti? baby girl. U dit-darba, Iv. mela, u dit-darba, meta kelli l-boy jiena, meta kienet kelli jibsa meta ħafna. kelli l-Dan jiena, kont jisni miġnuna ħadd ma kien jaf li kelli baby li kont pregnant u dit-darba qatt Mel ħatiqaf, ħatuħu pjaċir bil-pregnancy u kont edha looking forward id-deċidejt li ħanuħu xar sena off mill-iskola, kont għadni naħdem teacher u għat ħanuħu easy, ħanuħu pjaċir bil-tifla, I'm going to, għad darba ħanamela differenti, ħanniħu pjaċir iktar bħajti bil-tifla li nkun ħaniqaf u ovvjament sfortunatament ta' 5 xhur tlifta u ma ċoe mort kienet kera ħafna u għax mort għand il-gajni u meta kienet qed tagħmilli l-xismu ħadd it-tifel miegħi u bdejt ngħidu we're gonna see if we're gonna have a baby girl or a boy u mindu ngħidu minn wiċċa u insomma. U kien mit-tifel ma stajx turih. Ma kellu ma kienx għadu jaf, xinu jiġri, ma mort waħdi, u mbagħad bdejt nagħmilha bdiet tagħmilli kil ċikkolata, għattila mela kil ċikkolata vera, għax inti tikol ċikkolata biex jiċċala il-baby. Għattilu kil ċikkolata daqshekk jiena m'għandu ngħid mill-ewwel indu ngħid. U mbagħad ħaltant il-gajni u provat femni u tipprova tajli u jisek laqqas taf x'inhu għaddej minn moħħok u mbagħad jibda jerġa' jidħol l-ordil kollu għax aħna u Malta. Ma jibgħatux l-isptar, jibgħatuk id-dar.
U fil-ħodu, trid tmur l-isptar. Tistenna fil-lajn man nisa tqal kollha biex tidħol u tal-isptar jagħmlulek x'ismu inti biex jgħidulek iva tal-baby mejjed. Dik hija li kienet nispera li nbidlet illum il-ġurnata. Imma it wasn't just a moment. Li tkun hemm nisa pregnant oħra u inti taf li. U anke titmur id-dar li inti taf li għandek il-baby mejjed ġo fik u inti konta ħanajlek when you walked out of the No, I knew straight away. And you went home knowing that situation is mela, mbagħad inti ara kemm mhix ismu tkun qed rieqed u tkun fuq ġemp u tħossu jagħmelek frum ġo fik. U mbagħad tmur id-dur naħa l-oħra u tħoss vera il-feeling hija tant hija xi ħaġa. U mbagħad ma nitkellmux fuq the actual giving of birth, intkom ġejtu tarawni dakinhar. Speċi ta' mbagħad tmur fil-ħodu, mbagħad titgħod tistenna. U mbagħad fil-maternity. U mbagħad le, u mbagħad it-tabib jagħmellek l-ultrasound u mbagħad tara jieqaf. U inti tħares leħu tajlu jana fl-mejta. Għaxu ma jkunx jaf. Ma nafx kif ma jgħidulhom. Kif ma jafx, jina li ma jippreparawx. Kien suppost jaf it-tabib, mhux tittajlu inti. Qed naraħ jagħmelek u waqaf għatlu naf il-baby mejta, you try and be strong, taf kif. U mbagħad idaħluk f'kamra fejn hemm il-portiera u ma ġembek mara twila. U jiena nibki u nikbi, they were super nice. Yes, mhux ovvju. Tawni. Ġast is-sistema ma tawni is-sistema tawni kamra lija ġifieri u whatever imma mbagħad dik għadek ma bdejx. Għandek l-ordil. Eżatt. L-ordil li inti trid twellet għax imbagħad ituk pinnola u jħalluk ġurnata sieħa lili. Għan ħallewni ġurnata sieħa ma nikolx. Ħalli jekk ikolli bżonn xi affarijiet jistgħu jagħmluhom li. U ġifieri tagħmel ġurnata mela ma tafx xi ħajjiġri bġuħ b'ħsibijiet għaddejjin f'moħħok. Bat niftakar wasal fl-10, kontu ġejtu kollha tarawni intkom, u mbagħad waslu l-10 ta' filgħaxija u qaluli isma' ħimur kul ta' sa nerġgħu nibdew għada. Dak il-ħin ċempilt il-gajni għattila leta għalt jgħidulhom ituk pinna l-oħra. U mbagħad hemm the birth li ma rix nidħol fid-dettall, però it was not very good, not very nice at all. Mbagħad iġibulek il-baby u tara u jlibsuwilek u hekk u mbagħad l-għada inqum u kelli mmur nagħmel id-DNC u bdiet tajjat miegħi DNC biex iċċekkjawlek mbagħad biex joħroġu lil placenta rajt id-demonji u laqqas nafx rajt lanqas luġi ħara jien taf naraħ I look back. Physical pain. Not emotional pain we're talking about. Dak ġi wara. Dak mbagħad l-emotional pain ġi wara. Imma the physical pain li ħassejt huwa taf li daw it-tribu jagħmlu this initiation to go into the next phase of life. Jiena ħassejt li l-ġieħ li għaddejt minnu tant kien ġieħ kbir li qisu it was an initiation li nerġa' mmur fażi oħra f'ħajti. U mbagħad qomt filgħodu. U mhux in-ners li jgħinu bdiet tajjat miegħi. Qalt li kif mur tagħmel pipi inti? Qalt li ma tafx li biex tagħmel DNC, qalt li ma tix tagħmel pipi. Għatini bis-serjetà irrid infema lil dil-mara. Jiena għadni kif wellet it-tifla ta' mejta, ħadd ħodni DNC biex nara jekk kollox all right. I felt illallu irrid u mbagħad id-demm li ħaduli għax kollha mbagħad iridu joħdulek id-demm u laqas naf minn fejn bdew joħdulek. Allura physically u mbagħad tmur id-dar u jiġi l-ħalib. Żgur. U jkollok dak li jgħidulu engorgement. Engorgement is very, very painful, guys. Very, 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 very painful. Imma ħallitlek. Mbagħad għandek 13 kilos fuq Melanie Kelly. Xitneħħi. U ċellulite li titneħħi apparti ġifieri mbagħad kollox, ġifieri ngħidlek kienet ngħidilkom kollox fil-qasir ta' ġifieri luġieħ. U mbagħad tmur id-dar, u mbagħad luġieħ, u mbagħad ħallitlek dil-ħaġa. Kif bidlitek? It took me 2 years, It took me over 2 years biex niġi f'tiegħi hekk, propjament hekk f'tiegħi tagħmel li ħallitni ġofija li jiena kont attached ma' affarijiet materjali. Kont attached hekk
Xejn. U bdejt għalija ma nieħu xejn bi kbir. Vera ta' jiena ma nieħu xejn bi kbir. Per esempio mort programm qalu li semmina xaġa imbarazzanti li qaġġratlek lilek għatulhom jiena ma nimbarazza ruħi b'xejn. Jiena I am not fazed. U jekk dak għamel hekk għax ġara hekk ma niġġudika l-ħadd. Vera ġejt, vera ek. Mux unfaced, ta' imma. You live your life as it comes. U ġejt vulnerabli ħafna. She became very soft. Yes. U jisu jien ħassejta li zbieħet. Għax inti tafa. Ġejt vulnerabli ħafna vera. Għaxi hard ħafna. Għax kon naħdem. Driven. Kon driven. Allura mbagħad qisni ħarġet iktar il-femininità tiegħi. Ħassejt. Niftakar. U ġejt iktar soft u lum il-ġurnata qisni bqajt. Sibt il-bilanċ. Sibt il-bilanċ u bqajt naqra hemmhekk. Grazzi guys, Naqra heavy. Thank you for sharing. Carlos, inti issa. Very powerful story. Tini ċans. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel. Panta Road Lija. okhome.com.mt. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. onlineintimates.com. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Barbecue lemon chicken breast, honey chicken breast or lemon pepper chicken breast. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Għalfej tlaqt. Ma nafx għambat najdlek, Amanda. Ma nafx nista' nagħmel. Ommi ħadha kbira wismet qatlu l-Kathy. Kella bżonni. Kajin kelli bżonnok. Sob, għatta kasek bilek, lele Barbara. Isek ġurdin ta' nemmen għamma tibza mendellek, oħdok imma, il-jum. Kif jirix l-ek ħas minn narajja? Għax ma tarax tamel inta? Min minna t-nejfa taħt għas bċab mazramon u. Għajd li minn qatilla l-loħti. Il-bomba li saret ma kienx intiża għas-Sinjorina Penza. Tiġifieri. Għadu żball. Żball? Minna li għalli bis ħasset it-telfa ta' Katrin. Minna li għalli Katrin kienet taħħa biss. Reġieħ kien taħħa biss. Skont Emma, dak li ġara l-Katrin ma kienx accident. Laqadlek hekk? Ġifieri mhux veru. Għax ma staqsix il-lommok. Jien ħadlek l-oħtok, oħtok ħadetlek l-ommu. Tifla min ħadilek? Min ħadilek it-tifla Barbara? Jibda nix il-waħħal fik. Kultant taħares li t-tifla moħu xejn, fin taħares fajni għaw xejn. Ġustizjat li. Tifsen għajnejha.
Ma dan nies ma tiċċajtax. Ma stanejtix minn għandek. Vera don taħseba fuq xi ħite. Ma Proset. Mela, grazzi l-ultimate tal-kafe. Yes. Kafe, jena xandi bżon. Mela, guys. Għax kelli lejt wil il-bira, Carlos. Kellek lejt il-bira. Elabora, jek. Please tell us. Mux dak it-tip tal-lejl. Le. Pero sal-4 ta' filgħodu, Ejja. ċamlet sal-4 ta' filgħodu. Ma nafx. Sale. T-tekstja. T-tekstja x'dika. Le, niskajpi. Għax issa bikilma li hija intercontinental. She's bridging the gap between continents. International. International. She went international. Carlos, inti missek. Oh, yes. Kif qatar. Innu tajtu. Għax tamillek, rajta? Kif qatata. Jena għadda ma baċċar kif taħbad dil-loba. Ma jena għandi mistoqsija vera tajjeb sejjer ma. Kemm nix tistaqsija l-kulħadd di. Għax għadda mistoqsija. Ħassa li lek Mel. Was God, din hija mistoqsija tas-Sur Mark Doneo. Was God an alien? An alien. Was God an alien? Mark Doneo da. Alla, seta kien alien. Mela, l-ewwel net nixtieq ngħid billi ngħid. Ngħid billi ngħid. Nista' nibda. Ġibta fid-diffikultà. Le. Ħafna. Nixtieq nibda milli ngħid li din id-domanda lil oħtok missek tagħmilha. Ux vera. Għax għandha teoriji. Possibbli qatt ma qaltlek bit-teoriji tal-aljeni u għandha teoriji kbar dik id-tifla. Jiena saqsejta li għax jiena naf li inti mdaħla wkoll f'dal-affarijiet. Però mhux daqs oħtok. Le nafna. Mela. Let's start from the premise li jiena nemmen li aħna maħniex waħedna f'din id-dinja. Tajjeb, jiena nemmen li jiena nemmen li wan għaw żgur. Għax aħna kif ngħidu l-kelma alien, il-kelma alien kważi titlef l-argument mill-ewwel. Għax let's call them other species. Tajjeb, għax kif tajt il-kelma alien istra jisek. Inti temmen li Mela, jiena nemmen. Whatever, call l-spirit, jett nitkellmu. Issa morru hemm ukoll. Mela, aħna ngħixu ġo univers li huwa tant infinitu, tant huwa kbir u tant huwa wow. You know li ma tistax inti minn inti biex tajt jiena qiegħed waħdi, ġifieri għalija ja. Whatever. Mbagħad meta tibda taqra u meta tibda tara, ġifieri għaw iva, għaw speċijiet oħra. Issa. Zaħira, just this. Illum bħalissa fis-Senat Amerikan qed jiddiskutu UFOs and aliens openly, Yes, exactly. Fis-Senat Amerikan, ġifieri. Illum ma dix ġifieri. Exactly, għandna l-spaceships, għandna l-bodies, ġifieri. Yes, so if God was an alien, tant kemm hawn teoriji, u hawn teoriji li jisek laqqas marrit fl-istess ħin. I don't want to insult anyone. Fim ta' xek inti temmen falla u fil-knisja u li mux ngħid li ma nemmenx imma I'm not a church goer, ma mmurx quddis, ma mmurx m'għandix dik l-affiliation malla jiena, qatt ma kelli naħseb anke meta kont żgħira. I never had it, però inħoss li xi ħaġa kbar minna enerġija li entità. Inti titlob jew le? No. Le. No, jien ma ngħidx rużarju, ma ngħidx. Le titlob. Le, ma nitlobx, ma ngħidx. Again, x'inhi talba? Talba hija meditazzjoni. Ifimt meta timmedita. You call it your higher self, call it your higher love. Tant hija komplessa di-domanda li jiena nemmen li kien hawn raġel li kien jismu Ġesu. Nemmen li probabbli kien jagħmel il-mirakli. Tajjeb, għax għaw min illum il-ġurnata, Charlie Goldsmith. Do you know who Charlie Goldsmith is? No. Charlie Goldsmith, look him up on YouTube. He is a healer.
Okay. He is a healer, ġifiri dan, series sħiħ tal-YouTube fuq, dan jagħmel il-shows u shows. Ifi in-nies, tarom ifi in-nies dak il-ħin. Ġifiri, għaw nies li għandhom certa powers. dik il-kapaċità, fim dik l-enerġija, għaw nis li għandhom sixth sense, għaw nis għatta darba darbtej, li kelmu nis li għaddew fil-ħajja l-oħra, mela dik mish power jow, li jena murant ant medium. You bridge the gap to the other side. U jibdew jajdu l affarijiet li jinti tajt impossibli edin jikdbu daw in-nis, impossibli. Wis jafu affarijiet inti mort, int ma nafx, jien kelli l-programm, jiena mort kemm il-darba. Mela, mort, ant li. Temmen inti, temmen. Jiena naċċetta li hemm xi ħaġa, ħanejlek għalfejn. Għax hekk inġerraħ il-firda. Allura ngħid xi darba ħanerġgħu nintaqgħu. Yes. U dik remmina jiena ħafna. Allura, xi ħaġa li ġġal, jien nitlob ta' ġifieri ukoll, lasbuni li. Le, bro, għazim, nafxin. U le, nafxin, Imma ħanajlek, meta tajt jiena nitlob? Do you feel that makes you a good person? No, le. And it doesn't make, for example, me doesn't make me a good person, għax jiena ngħid jiena ma nitlobx. Le. Qed insaqsi. Mela. Għax jisu kif qala jiena nitlob. Le, mhux bħala għax għamilt idejja. Ħamlu hekk, għax da vera interessanti dan l-argument. Mela, ibda inti ħanerġa' niġi fuq. Jiena nitlob, f'liema sens, x'kont qed tipprova tgħid? Mela, jiena nkun irrid insib il-paċi, bħal mett inti huwa tip ta' meditation ukoll. Allura jiena nitkellem ma' Alla fil-każ tiegħi sewwa, u għalija hemm xi ħadd li mhux bniedem sewwa li ma jaħsibix kif naħsibha jiena. M'hemmx għalfejn ikellimni, imma żvugajt miegħu. Qed tifhimni? Neħejt il-pis minn fuqek u isek kellimt xi ħadd u tfajtu fuq. Eżatt. U tistrieħ. Ma kellix għalfejn noqgħod nispjega ruħi, ma kellix għalfejn noqgħod naf nelabora fuq suġġetti u x'naf jiena, ġast qed li kelli ngħid, ħsieb il-familja tiegħi u sħab. Ma temmen li hemm xi ħaġa hemm barra. Temmen li hemm xi entità xi ħaġa. Jiena nemmen u vera nixtieq li hemm xi ħaġa hemm barra, vera nixtieq li hemm xi ħaġa. Qed tifhem għax it makes life more meaningful. Yes. Qed tifhem, issa temmen u ma temminx jekk kellekx il-privileġġ jinnaf, kellekx l-okkażjoni li tiltaqa' ma' Alla jew le, ma jagħmlekx inqas minn ħadd ieħor sewwa, ma jagħmlekx inqas mara jew inqas raġel minn ħadd ieħor laqqas. L-importanti huwa li live and let live at the end of the day. Ara, jiena mort Sri Lanka, milux, f'April. U hemmhekk they're Buddhist. Tajjeb, u daw jemnu f'Buddha. U Buddha kien dan ir-raġel li bażikament kellu ħafna flus, però iddeċida iħalli l-flus kollha warah, imur fil-foresta and he looks for enlightenment. U daw mbagħad ikkrejaw il-reliġjon tista' tgħidha tagħhom kollha madwar dan ir-raġel. U d-devozzjoni li għandhom hija xi ħaġa li belħitni, ġifieri darba morna it-Tooth Relic fejn bażikament hemm is-sinna ta' Buddha li qiegħda ġo kaxxa, seba' kaxex u kull u ċwivet qegħdin għand seba' minn nies differenti u mbagħad ġo kaxxa kbira u darba fil-xahar jew ma nafx kif joħorġu din il-kaxxa, ġifieri minti ma tarax is-sinna, ma tarax is-sinna ta' u il-biżibilju ta' nies u kollha foqra. Imma paganism, jiena li dak kien paganizmu kbir, tajjeb, u kollha bil-fjuri. Imma ħanajdlek, imma wait, what are you believing in? Qed tifhimni, inti don't look at, inti it's idolatry. Imma inti tħares lejn dak li qegħdin jagħmlu, qegħdin ifittxu kif qal Mario. Mario qal qed ifittex
I'm going to stop very soon. Mario qal qed ifittex xi ħaġa li jista' jitkellem miegħu u jħossu u jiena lija dawn in-nies hekk qegħdin jagħmlu. Naqbel kod differenti. Carlos, inti ħanaqu. Mario fittex il-mistoqsija. Għax intom għattu paganizmu. Mela, paganizmu hija. Paganizmu mhux kelma. Eżatt, għax paganizmu hija. Idolatry tajba. Idolatry, idolatry, okay, imma what is idolatry? Somżom jekk is-sinna tal-Budda hija idolatry. Allura il-Turin Shroud li morru ħafna nis jarawha. Is it idolatry? So it's li nimxu wara Redentur u morru nagħmlu. Idolatry. Rather milli idolatry ngħidilha pageantry. U ceremony u ritual. U ceremony u ritual. U tradizzjonijiet. U sabiħ ukoll. U kultura. Ħajkonna nieqfu fuq das-suġġett, Mario. Kemm xi ngħid fuq das-suġġett. Bil-kemm minna karti llum, vera. Inti Mario. Inti li Zażi għal Carlos di. Mario, jiena ħabib tiegħek ta. Ejju, ma sejtek xejn għadni l-ewwel karta li ħriġt jien. Faqqa. Temmen fil-kunċett ta' soulmates u the one. Bastard. Mela. Qabel ma tirrispondi għal Carlos. Mario, għaliex saqsejt għal Carlos? Ja, feżat. Għala. Għaxilu jgħid li duwan, ħajtu kollha. Kif? Mis-sensila popolari. Spjeganna Mario. Mario Posh, nippreżentaw issa l-episodju. Grazzi Mario. Ma kull waħda li jintaħ jgħid li she's the one, she's my soul. Jiena lija Carlos. I'm in love. Being in love. He loves being in love. Diġà ta' qabel, jiena. I get to love. Yes. I fall in love. But not just with women, mhux nisabi. Anka rġiel jiena inħobb. Jiena inħobb. Jiena dar-raġel nħobbu, vera nħobbu, bro. Anka jiena. Kieku kont tisbaħ, ma nafx jista' jiġri. Ġaqed jirġa' jbeżżani t-tieni ta' tzambit. Pero, u vera, jiena kemm il-darba jgħidu ili, oħti tgħidili ġas smajta Carlos, ġas smajta di, ġas smajta. Nara din nħobba, din mara nħobba, ġas smajta. Pero, soulmate, to the one. Mela, bħalissa jgħat vera kontent, relazzjoni vera kontent, u naħseb sibt il-marta ħajti, naħseb, immek inħoss. Titħax, intik daqqa ta' minn kep u nitfak malar. U daċċajt, Mario. Għax dejjem jgħid nistanejda di. Għalix ħabibti għaj darra. Għalix ħabibti. Pero ħanajdek ħaġa, Mar. Għax dejjem jgħid li, di għanda xi ħaġa li n-nisa l-oħra ma għandhomx. Ngħidlu għandha d-duda mela. Pero, irrealizzajt xi ħaġa vera interessant, vera. Imsaħlara, Carlos. Mux ovvju. Imsaħlara. Għamiltlu għarġa. Mela ħanajdek. Titi ġoħa. Le, ara. Le. Erħulu, ejja. Le. Ejja. Pero reċentement, irrealizzajt ħaġa, u dina qatmatta. Illi irrealizzajt li kontet infittex xi ħaġa li ma kienitx dak li vera. Kelli bżonn. U naħseb l-ewwel darba Spjegana aħjar ma. Kontet infittex xi ħaġa f'mara. Ara jien qatt ma dħalt f'relazzjoni ma' mara bittir li nieħu gost jew nieħu baż biss. Qatt. Ġieli kelli sitwazzjonijiet fejn ngħid isma' ħankunu friends u buddies, all right? F-buddies basically. Imma tkun fuq il-mejda, nafu x'inhu jiġri, però xorta meta diħel fiha, naf li hemm il-possibilità li jkun hemm l-spark u min jaf jista' jiġri. Qatt ma dħalt f'relazzjoni u kienu jgħiduli mhux tipprova, jiena ma nemminix dik, jiena le mhux ħa nipprova, għalhekk din ma toġobniex naf li hemm possibilità żgħira li di tista' tkun il-marta ħajti, whatever that means, the one, whatever that means, mhux ħan nidħilha relazzjoni, għaliex ħan nidħol f'sitwazzjoni fejn foret ħanħu baż nieħdu gost flimkien għana mbagħad nintrabati ma nintrabatx no way u ħanweġġaħħa no way. Allura dejjem hemm ċans nintrabat jekk something happens. Di l-ewwel darba f'ħajti illi tqajt ma' persuna ma rajtix ġejja letteralment ħarġet out of nowhere di tanti differenti minn dak li s-soltu nfittex u tant għandha layers dil-persuna li tara mod.
Mbagħad tibda issir tafa tajt U dejjem tiskopri xi ħaġa ġdida. illi naħseb darba sen kon ngħidux the one, meta kont żgħar kont nemmen f'the one. Sakemm iltqajt ma' the one u ġara li ġara u ma kienx the one u traċedja kbira nuclear warhead mushroom kbira fuq ħajti u ħajti spiċċa iżda Hiroshima fin-19 għal madonċi 45. All right, u ma bqajx nemmen freaking the one u mbagħad dejt nemmen ġibhom law u ħanaw xiġri. Imma xorta dejjem ngħid tista' tkun di, tista' tkun di, tista' tkun di. Immissa ltqajt ma' persuna tanti jastja madonċi għanda, ħanajdlek kif naf li jista' jkun li the one. U ħanajdlek kara. U għattila di. Jekk dit mara tajd l-isma ma nistax nibqa' miegħek, ma rridx nibqa' miegħek, għax jew għax ma rridx dak irrid xi ħaġa oħra. I think for the first time in my life ngħidha okay, mur. U ma nweġġax. Mux ma tweġġax. Ismani. Carlos. Ismani, Abigail, ismani sewx ħanajdlek nimmissja moti blaħ. U tweġġa. U nweġġa, imma nkun irridila til-mara jien. Le tixtieqilha l-ġdid ma tweġġa, Fej qatt ma kienet hekk. Issa jista' jkun Għax aħna jkollna ħafna. Mario, ħanajdġa ngħidlek, u dik u ngħidilha li ngħidha għax jien għandi biża' minna diri għadek kifat. Għax għaddejt ħafna. Nistanna lek ħaġa Carlos. Għandi biża' reali li. Sekonda. Ħanajt ħaġa fuq dak li għadek. Għax qed niftaħ ħafna hawnhekk. Ma qed niftaħ fuq kamera dara. Isma' kemm niċċara da. Speraw li tkunu għadkom flimkien. Ismani, if it goes my way ħankunu għadna flimkien. Kemm niċċara naqa dak li għattinti, Karl, li meta tħobbi xi ħadd għati kasim. Għad nisma'. Kontejt innallhom xogħol. Sorry. Taspira li jekk il-persuna ħjar minn għajrek, tista' Diki. Okay, sorry. Ġan xħad titkellem. Għax you put me on the spot. Dal-basti you put me on the spot. Meta vera tħobb il-xaħat, nimmaġina li taspira li jekk dik il-persuna jkun aħjar għalija jekk titlaq, inti tkun kapaċi u jkollok is-saħħa li tħallija titlaq. Imma qatt ma tista' tgħid ħajr nexxielek. Diki l-aspirazzjoni ta' meta tħobb b'mod bla kondizzjoni. Eżatt. Inti ma tafx ħajġri. Kemm aħna nixtiequ nkunu hemmhekk. U ġabitni qisni tifel żgħir, intom tafuni kif jien. Jiena emozjonalment kont jiena taf kif inħossa l-imħabba Karl. Dil-mara. Taf kif inħossa jien l-imħabba. Jien ngħix l-imħabba bil-biża' fil-bidu għax inti meta tħobb tibża li titlef. Ma żgurx inti qed tinfetaħ, però jiena għalija l-imħabba li jien inħobbok tant saħħa lilek u tant nibnik bil-imħabba li natik li inti kapaċi tgħix mingħajr l-imħabba tiegħi. U dik għalhekk ta' ħaġa tal-biża' jekk inti kapaċi tgħix mingħajr l-imħabba tiegħi kapaċi titlaq. B'saħħtek biżejjed u mimli biżejjed. Imma naħseb dik kif l-aħħar l-imħabba mhux li torbot li l-persuna is-saħħaha u li dik il-persuna tażel li tkun miegħek. Mhux għax għandha bżonnok. Abigail, perfetta ta' illi inti s-saħħaha u tara t-tisbieħ tara t-tifjorixxi u qiegħed fejjaq lili u jien naħseb qed ngħin ħafna lila. U naħseb dik li tikbru flimkien mod li l-persuna mhux għax għandha bżonnok. U għandi 52 u naħseb l-ewwel darba jiena 52 u naħseb l-ewwel darba li vera tinħossni hekk kostra. U hekk ngħidra, għandi 52 wara minn xi ġaddejta. Kemm tal-biża' u ma tal-biża' issa wkoll għax hemm ħafna ċans ta' uġieħu. Le, ovvja. Inti meta jiena tallimt ħafna meta konna nagħmel ir-radio show tiegħi. Tallimt ħafna hemmhekk. Fejn inti il-persuna li tħobb meta tmur id-dar minn flok you drain each other. You empower each other. Yes. Li inti wasalt id-dar u tajdlu minn xi xaddejt, inti għajdlek minn xi xaddejt, and you empower each other. U intkom f'xulxin minn flok għamiltom il-platti, xsiltom il-dik u tiġġiel. Li huma affarijiet normalissimi. Imma jiena nemmen li f'din il-ħajja għanna aktar minn soulmate wieħed jew waħda. Jiena nemmina ġifieri u tal-istess sess,
ta' sess oppost, jiġifieri jiena lija when we talk about a soulmate is not necessarily somebody. No, it's not a sexual attraction, it's not a sexual connection, of course, not only. Ma per X'inhi soulmate jiġifieri? Jiena għalija inti soulmate. Jiena Martin jinafu minn Għax nara ruħek. 14, kelli 14 dak għalija jisu jiena ngħidu inti hija bro. Andrejana hija soulmate because we are friends. We are soul. We see each other. We are soul friends. And for me, a soulmate huwa xi ħadd li jarak. Li vera jarak. U jaċċettak kif int. U jiena kelli ħafna relazzjonijiet f'ħajti, ħafna. Fejn l-irġiel li jiena kelli f'ħajti ma rawx dak li inti. Allura jiena dejjem raw il-qoxra. Law il-qoxra raw forsi. Raw dak li xtaqu jaraw. U mhux it-tort tagħhom ta' ġifieri jew it-tort tiegħi, it's just ġitek. Ġitek. Allora pereżempju jiena ma' Sean li vera huwa 14 sena iżgħar minni, vera, imma li huwa l-ewwel raġel fajti u inna flimkien issa 6 years. U għal-ewwel raġel fajti li jiena nħossni nista' nkun jien from A to Z jiġifieri. Dik għalija l-isbaħar. Nista' nkun mhux ngħid li rrid, but I can be me, nista' nitbella, nista' nibki, nista' noħodlu rasu, mbagħad pereżempju jgħidlu kont qed tismani, jgħidli jiena lilek nħallik tajt pereżempju, mbagħad naqbad 4 kelmiet u naf u nitħaq minflok nirrabja. Però is he my soulmate? Yes, għax jarani. Are we going to be together forever? I don't know. Ma nafx. Nishtiq nagħmel xi. It's a choice. Nixtieq nagħmel Every day. għal Carlos. Imma ngħid il-Mario. I'd like to. Eżatt, every day it's a choice. Nixtieq nagħmel osservazzjoni fuq l Carlos imma Mario sa tant tażel li jmiss. Jiena għażilt issa. Soulmate minn saqsija. Mhux dal-bastardo saqsija. Karl, ħana għamel sakemm mel tażel. Le, melni hekk qed induru. Inti għamilta mistoqsija. Inti għamilta tal-għalija. Inti għat, Carlos, li persuna soulmate tarak, dik vera nemmena, ġifri someone has to see you as you are. U accept you, he accept you. Bat intat, u taċċettak kif int, jena najt, mux taċċettak kif int, tħobbok kif int. Sawa, tħobbok kif int. Tħobbok kif iġib li l-ek nifsek, mal-mejda, fem? Pero mux taċċettak kif int. A soulmate wants your growth. Yes. Tħobbok kif int, imma ma taċċettakx kif int għax tixtieqek l-aħjar verżjoni tiegħek innifsek. 100%. Illum ma toħossni mnebħa. Tħossok xi tħossok illum? Mnebħa. Le inkont se ngħid. Illuminata llum, illuminata. Saqsejnija. Kont se ngħid ma not kwit. Skont se qalbi. Le għax inna nafek lilek. Tkellimna fuqha. Ma nafx vera. Jien għandu waħda tajba x'insaqsi għal Mario. Oh my God. Ħaqek, int ħaqek, għax Inti tradejtni. U għajja xi tradejlek. Imma ħassaqsija. Oh God. Oh God. Insomma tawl. Kelly. Mario, għad kellek trisem jekk le tipprova. Għad kellek trisem jekk le tixtieq tipprova. Karta sewda għal Mario. Karta sewda ġifriva. Karta sewda Mario, Iva kellek trisem. Karta sewda. Kellek Mario. Rajtu għal-nix, marriċ. ċempel l-xaħad biex u jieġeb għalik. Le, għazel oħra. Ma jmux ċempel mami. ċempel mami. Mami, kienna krisa. Le, il-Matthew ċempel. Rispondi l-qabbeġ mistas. Dika għidula. Dika ġustizja. Dika ġustizja. Universali. Universali, bro. Għara, kemmu kbir. Kellek trisa, Mario. Tiġi xtajt li mem xejn barra. Kellek? Nofs kelli. Nofs trisa? Nofs trisa u kif jaħbar? Nofs tajkollok nofs trisa. Nofs. Bdietu ma komplet. Eżatt, iva. Taħħa, tajtlux Għallini, ħajħallini. Għadni kifat l għandi ammirazzjoni ġdida, lej kif tkollox. Ma ġiċ konsmata. Qed tiġri.
Indunat, Carlos, indunat xinu jiġri u telqet tiġri. I'm gonna stab this woman with the gem marker. U vera ma nistax ngħidilkom, vera ma nistax. Imma tista' tgħidilna ġiex nisa jew ġiex irġiel. Ġiex nisa. Ma tant kienet funny ta' nejk li u tħaqt, vera tħaqt. Ħafna. Mario l-unika raġel li kien se spiċċa f'trisem u għat jitħaq. Le, l-unika raġel li kien ħaj spiċċa f'trisem mar nexxilu u mhux jibki. Ħara. Tajt fuq wiċċek wara, tajt fuq wiċċek. Le, it was hilarious. Vera ngħidilkom. Ma nistax ngħidha, le, żgur. Ma tistax tgħidha. Sorry. Tajba Mario, ġbitni. Imma kien ħaj spiċċa. Imma fakruni Għandi mistoqsija oħra Mario, forsi noħorġuna iktar. Jiena kelli program sħiħ fuq Threesome. Inti kellek Threesome? Le. Threesome is overrated. It's overrated. Għax inti tinsix li meta tara fuq television jew whatever, hemm il-mużika, hemm l-edit tal-mużika, hemm in-nisa jew l-irġiel, whatever. It's very overrated. Għax fil-fatt hekk nibda ngħidu. Pereżempju nagħtu każ jiena u l-boyfriend tiegħi jridu threesome. Tajjeb, mela, għaw Malta. Tissib xi ħadd li ma jafkomx it-tnej. Tajjeb. Mela dan irid ikun escort. Jekk ikun escort jew xi ħadd ma tmintix ħassib xi ħadd li taf. Tajjeb mela. Mela tissib pereżempju escort, mela ssib escort. Tissib escort li ovvjament din il-persuna ħatafda li m'għandha xejn. Ma tmiss magħha u m'għandha xejn. Number 2. Number 3 x'ħadd tagħmel. It's very overrated u hija kważi naħseb iktar vivaċi fil-immaġinazzjoni fil-fantazija milli fil-verità. Jiġifieri. Jien għandi domanda supplementari għal Mario biex nibqgħu fit-tema. U d-domanda hija l-iktar inċident imbarazzanti fil-kamra tas-sodda. Meta ħarbulek ta' threesome. Probabilment threesome għax ma seħ. Għajdina Mario. Ħaqek, int vera ħaqek illu, bro. Ejja, ħanaraw. Fost il-ħafna ta' Fost il-ħafna? Jien vera nitħaq, onestament nitħaq. Ma temnunix imma jiġru li affarijiet vera ta' daħ. Fil-kamra ta' sodda. Ejju. Bħal? Xin vera kurjuża. Eżatt. Look at the smile. The half smile, like di bil-forsi t-najda. Mela. Who nips? Mela. Ġew il-pulizija jħabtu li mattieqa 3 darbiet żgur. Fil-karozza. Fil-karozza. Sewa. L-ewwel darba il-bisna niġru u tlaqna. It-tieni darba għamiltlu okej. It-tielet darbetlu ejja. Ejja, s-serjetà. Etlu x'għamel il-pulizija. Għallu ma ngħidlek x'għamel sleblu. Kont għaddej, għatlu jamana. Join the club. All right. Issa kiku għallek ju għal-pulizija. Kont spiċaw threesome fl-axħar. Kont taħħa xewtek. Mux eżattament kif xtaq, amma msomma. Nisbera li ma kienx ikun jixxut jan kontra. Ma tafxu, kollox possibli. Yes. Esperienza ġida, ma. Ma dik mux imbarazzanti, eja, xo għadna imbarazzanti, ma. Imbarazzanti, ma nafx. Stħajt, ġraċa ħagġa u stħajt. U stħajt? Lo, għatma stħajt. Le? Lo. U stħajt. Le, għatma stħajt. Għatma stħajt fil-kamra ta' sodda? Le. Le? Istra? Kif? Ġeli stħajt inti? Għet niprofa naħseb, nimmaġinaw. Imma tisti forsi għax ikollok low inferiority complex, you start feeling that you're being judged. Meta kont iżżar. Ma tarax. No, waqtaħħa. Ma tajt ma kelli xie Joaquin ma jkunx irrid jirrespondi sbieħ. Dik laret, dik ġrat li darba. Imma esperienza imbarazzanti. Iva, imbarazzanti. Le, mux imbarazzanti. Disappuntanti. Tmur id-dar jkollok konversazzjoni. Għarom it-neħen zakrod da' għada. Le, jina ġrat li darba. U l-squirters jeżistu. Mara sabi. Kont għadni, iżad, mara sabi ħamment, pupa di, naw xej, lettera għalli bro,
Illum bil-leaf, forget it, xiġifieri, forget it. Kelli konversazzjoni sħiħa miegħu, bro, nitkellmu ftit, nitkellmu. Ejja, bro, għadi. U jitħossa ħażin, jien ma kontx imbarazzat, onestament, jien kont disappunta għal madonċi. U meta Because then she makes it about herself, Yeah. Mux hekk. And I couldn't get, and I know why it happened. Nafa li ġrat, nafa eżattament li ġrat. Sadik ħaġa tiegħi mhux f'għandi rakkonta. Imma kien hemm ċirkostanzi oħra li jiena mbagħad indunajt li jiena jekk ma jkunx hemm jekk ma nafx li l-persuna ara jien għandi ħaġa. Jekk if it's relaxed, ġifieri m'hemmx emozzjoni kbira warajha, no problem. Jekk għandi emozzjoni kbira, ġifieri qed nkun attratt ħafna lejn il-persuna, dik kont għadni żgħir, imma naf li mhix tiegħi, naf li imma tridniex daqshekk u hemm sitwazzjonijiet oħra f'ħajjitha. Daqshekk imbagħad. Moħħi ma jħallinix naħdem. If I'm not in love with her, jekk hija just a girl I like and we're okay and I'm relaxed, no problem. Ma jekk hemm attrazzjoni kbira u naf li di ma tridniex biżejjed u naf li di tiltaqa' ma dak. Ikollok ħajt. Kun hemm xi ħaġa. Mbagħad traumi jagħmlu tagħhom ukoll. Tkun għaddejt minn xi ħaġa. Eżatt. U inti tmur. It-traumi jagħmlu. Mek nitħassarhom jien l-irġiel, Mek nitħassarhom. Le, għax ma. Because when you don't perform, it's very obvious. Għax in-nisa jistgħu jaħbu, jistgħu. Le, responsabbli, dika fejn apparti ċajt, il-responsabilità da kollha fuqna għandna ma nistgħux. Yes, we can't. If we have sismu, jekk ikonna fid-departiment ikonna għandna ħaddim li. Lose connection. Eżatt, le. Ikollok xi basti dritt jiskarta x-xogħol, għalma ma tistax tikkonvinċi. Fejn u dwardu fax. U mbagħad iktar ma tipprova tikkonvinċi iktar. And you can't even fire the bastard. You cannot fire the bastard. The bastard is here to stay. So you have to negotiate. U tista' tkun f'relazzjoni twila għax jekk. Le, mhux. Jekk inserta ġurnata, illum fettilu. Eżattu, imma dik imbagħad. Jekk applika l-lif. Ikollok it-tiegħu, Karla Sentimis. Sek jew jiskarta. Cool, ħati. Cool isma' minni. Mela. Joħra għalija ġejja. Le, ħan nipprova mmur il-bot mis-sex, għad kien għarfu. Laqwa waħda x'kważi spiċċajna. Żomm sekonda. Taf, kolla fuq is-sess. Anki tiegħi xi dwejja. Xi dwejja. Is-sess kemm niddejqu. No, but that's private. Mela Mario. Tara jiena weħed. Jien issa jabbas. Kif ta' stess kollha kwaħt tistaqsew minn Mario? Situazzjoni vera diffiċli. Mala għalfej x'għandu daqshekk. Għandek hekk dak is-sex appeal. Mela. Għadta mill-sess u ħsibt dwar xi ħadd ieħor. Mhux ovvja. Xejjek tebgħek. Mhux ovvja. Ovvja. Mela x'inhi? Dik qed taqleb għal xi ħadd għalija. U x'jedda. Jiena naħseb. Qed nara. Jiena naħseb li min jgħid hekk qed jikdeb. Mela x'inhu. Kif tajt int? Għala. As jista' jkun inkredibbli. Jien għamilta imma ħassejtni għam betraying the person. Billi qiegħda f'relazzjoni ma' xi ħadd u forsi ilek daw il. Le, ma fil-każ tajlu lilu. Le, sorry. Għajlu qed naħseb xi ħadd ieħor. Sorry, ma pereżempju qed tagħmlu. Importalik? Jimporta għalik naħseb ħadd ieħor? Jimporta għalik naħseb. Le, biżżejjed. Isma' għadna kif tkellim. Għadna kif tkellimna fuq dak il-bastard li jiskarta. Jekk hemm ħaġa li vera ġibu jiskarta u jalaqlek il-kanċellija dik. Xi ħadd ieħor it could be anyone. Ma tara x'għanqod naħdem biex dilostra tkun qed taħseb xi ħadd ieħor. Fort Knox tal Ma taħsbux li. Ma taħsbux ġibrin talik. Rajt li raġel jatmija kaddejnija kwet jaħseb xi mara oħra. Zom. Minn fejn taf x'inhu Id-domanda ma kienx speċifika. Tajjeb, id-domanda hija waħda open-ended. Inti qatt f'ħajtek. You were having sex and you were thinking about something else. Impossibli li fħajtek. Mhux hekk. Ħatajt li. Le, ġrat li, ma ħassejt naħżin ħafna ma ta' ġrat li. Ewwejja. Ħanalek għaliex. Isek qed tuża ġisem ħadd ieħor. Ewwejjeb. U taħseb jien qed imħassa. Ġerieħ sib fuq ix-xogħol?
Ġili għamilt Zom. Ġili għamilt Ġili ktibt il-shopping list fuq is-saqaf. Mux jistess ħaġa. Mux Le, l-istess. ma mux tajjeb laqas. U ġiġi, inti jek fight porn għaddej. Imma ma jistax ikun Jekk kull fight darba porn that għaddej. sex is great. I mean, Jina nishtiq imma li dejjem tkun hekk. Jina fi xjuħiti irrid naħdem li kull darba li. Jina mux għetnajdlek li mux possibli, huwa possibli, you know, like Sean. Dejjem fik naħseb Franzi, inta. Jaqbillek. Le, imma. Jaqbillek, dajt. Għax dik il-mara nafu għasewdek. Imma zgura mi kellek relazzjonijiet. Imminti jek taħt jagħmilha miegħek tiddejja jew. U mhux jiddependi fuq relazzjoni. Imma fejn ħadd tkun taf. Wan ma nkunx naf kif Ma qed kif jgħidha. issir taf? U tu, imma jekk insir naf sinjali relazzjoni sar ġiet f'pożizzjoni fejn Jekk ir-raġel tiegħek kull darba li jorqod miegħek. Inti biddilt id-domanda. Tija ċans titkellem, għax kienet Le, għatajlek. tiddejja jekk imbagħad. Kull darba? Le, Kull kull darba? darba Le, xi domanda oħra. Jekk isibu aktar ċitanti li Then we meta shouldn't be jorqod miegħek together. qed jaħseb Exactly. nisa oħra. No, imma jekk, zom. Exactly, jekk nara bħalek, Mel. Biddilt li Le, tinsaqsi għax is-sitwazzjoni. inkurjuża nispjegalek. Mela, Għax jekk jiena meta- jekk illum daħaseb xi ħadd ieħor. U għada, u pitada, u pitada pitada problema. ħawastek bil-mod. Illum. Tista' tafas fil-gas. Le, ħanfemek, mela, ngħidu da llum qed jaħseb fuq mar oħra waqt li qed jorqod miegħek. Għada, ħerġa jisibek ċitanti jew irid jaħseb xi ħadd ieħor biex ikun miegħek. Ara. Għax imbagħad ħadd tiġi boring inti jekk iktar ċitanti jaħseb xi ħadd Għaw ieħor. ħafna relazzjonijiet biex ikollhom is-sess, they have to fantasize. Jiena di kont saqsejta darba to a sex therapist. Għatlu, if when a couple have sex, they have to fantasize every time. Għalli jemmek hemm problema. Fimt? Jekk illum you fantasize, tomorrow you didn't. Isma, mux dejjem tkun flaptit. Ġili, trid tuża naqra l-immaġinazzjoni tiegħek. Fimt? Ġili tagħmilha mal-persuna, ġili tagħmilha waħdek, ġili tamlu flimkien, ġili ma tagħmel xejn, ġili tagħmel shopping list. Fimt? Il-problema hija mhix għax aħna we're very heavy when it comes to these things. Allura nagħmluha bil-maqlub. Għandek raġun qed tifhem. Nagħmluha bil-maqlub. Wara tagħmel ix-shopping list. Jindi għatma milta, għeta shopping list imma ġili konti taħseb. Meta tkun qiegħda shopping, qed taħseb fuq is-sens. Xi kultant, le. Mela, ġili. Why not? Why not? Ġili. Kollox mhux fuqtu. Imma. Laqwa li kollox mhux fuqtu. Dik l-importanti. Jiena naħseb that when there is a balance, everything's okay. Li darba inti il-balance jibda jagħmel hekk għax kull jum qed jaħseb f'mar oħra, mela le. Hemm il-problemi. Hemm il-problemi. Imma jekk iltaqa' ma' xi waħda vera ħott. Fimt? U mbagħad qed jimmaġina li għandu lilek u lila. Fuck it. Oh, Iva, imma not every time. Jina jura, U fej jidħol Peppi. Isma, guys, ma fadlilniex ħin, però qabel nagħlqu kulħadd tarsel il-karti jekk hemm mistoqsija waħda li tixtiequ tagħmluha, issa hu l-mument mistoqsija waħda min jażel li jagħmilha biex nagħlqu. Jiena ma aċċettawniex daw. Jiena għandi waħda. Jiena fhem tiegħi daqsxejn kollha fuq sex. U ma rridx Mela fuq sex. jiena, mela, il-mistoqsija ta' jien issa prennotajt. Ejja, x'ġifieri inti? Għandu waħda tajba. Mistoqsija l-kulħadd. Di tajba. Imma għandha waħda tajba għalek. Ħalli nisimgħu. Jaqbillek tkun tajba. Ta' Simon Spiteri, l-attriċi. U ħaneħeljen rġajna. Le, l-kulħadd fil-qosor. X'inhi dik il-ħaġa li ma tafx tgħix mingħajrha. Li ma tistax tgħix mingħajrha. Il-Peppi. Peppi? Dak li ħaġa importanti f'ħajtek taħseb? Importanti ħafna. Mingħajru ma ngħix. U niċċajta jgħid li ċans. Għanaħseb. Eżatt, tina ċans, għanaħsbax dina. Can I give you a really cliché? A really di cliché kbira. Le. Saħti. I know it's really cliché. Imma dni kif ġejt minn ġimma fej vera kont ma niflaħx u I'm telling you meta tkun ma tiflaħx
nibda naħseb dawk il-nies, vera nibda naħseb dawk il-nies ngħid ma there are people who live with this pain, there are people who live with this energy, there are people. Yes. To me, naqbel moment. That's a very good answer. Jiena ħanaddi tiegħi ħanħu l-answer ta' Mel fuqi. Naqbel, għax is-saħħa vera. Saħħa ja kollox. Ma ngħix mingħajra. Int kif ma tistax tgawdi l-ħajja, ma tistax tgawdi xejn fil-ħajja, m'għandekx is-saħħa ja kollox. Mela jiena Oret ħanagħmel waħda jiena. Jiena ma ngħix mingħajr il-konnessjoni ma' nies. Apparti saħħitna. Li I have connection. Mhux bil-fors ma' nies, tista' tkun ma' kelb jew annimali imma jiena l-iktar ħaġa nħu pjaċir. Anke jekk ma jkollix saħħti li f'dak il-perjodu fejjena ma niflaħx u qed inħossni fraġli hemm in-nies jew hemm il-kelba jew whatever li feel supported. Li nħossni connected. Għalija dik l-iktar ħaġa li ma ngħix mingħajrha. Naħseb naqbel miegħu Google. Il-connection. Carlos, x'tħares qalbi, x'tħares. Jaħseb da. Jimmedita. Ma veret naħseb għax istra l-affarijiet li tajdu kollha minnhom. Carlos minar li kell ma jiex. Minar li kell. Aw, ħanajda. U minar, lem sanaj. Jina meta ma stajċ intijem. il-karozza ma nix. Meta ma stajċ intijem u ma stajċ inxom. Għaxer ġajd lajt il-Covid. Aw, kħattini rasi ta' Uġekku, saħtek u. Imma tikol xaħġa. Munti tikol xej. Mela, dik waħda mill-ikbar pjaċiri fil-ħajja. Vera u ver bdejtek ma, jek ħanibqa. Mela. Waħda mill-ikbar pjaċiri fil-ħajja li kell. Intom, Bara Peppi. Minnar xiex Bara Peppi. Minnar xiex ma teħxu. Minnajr il-familja, minnajr ħbib naħseb. Muxekku. Connection mela bħali. U inti Carlos? Il-losta kemm diffiċli. Carlos ħanalqu qalbi. Oja, ħanajdilkom. Ma teħx minnar ma d-dejjaq lili inti. Le, jina dik nejx minnajra. Sa sera l-Amerika l-ostra xbaz. Jina ma nafx kif sera l-Amerika tajt il-linti connection sera l-Amerika. ħatħalli l-Wendy. Palissa edha l-Amerika. Jinta parsi edaw, mux vera edaw. Dina hologram minn Los Angeles. Supposti dejja tibqa diħla minn ġofija. Kif rajtu Take-Two għanna teknoloġija vera avvanzata u l-Abigail ġibni isa edaw. U Melanie tista' tmissni. Impressive. Tu tista' torqot mija jew taħseb ħaddieħor. Namlu trisim. Ideja tajba. Carlos, għala il-program. Ara, jina ħajdilkom ħaġa. Diffiċli il-mistoqsija. Ejja, sa. Għajda, Carlos. U għax istrina impossibli. Tiftaħ ħafna bibin. Ejja. Mela, jina. Torta Simon. Ejja, diktu, Simon kelba. Apparti ċajt, apparti. Jina, ara, jina ħajdilkom di risposta. Jiena nitlob lill-univers, jew l-Alla jew x'temnu fih intom ma nafx, li qatt ma niskopri dik il-ħaġa li ma nafx ngħix mingħajrha. Għax dik ħadd tkun mument li tkissirni kompletament. Mela nitlob l-Alla li mmut qabel ma niskopri dik il-ħaġa li ma ngħix mingħajrha. Madonna x'ismu, x'profondità. X'profondità, Carlos. Għax ostra dik il-verità. Dik il-verità x'bitta d-dili moħħi. Mario, kif għax għaddit li f'moħħi. In reality, ħanajdlek. Allura, marriċ nskopri għal il-ħagħa. Preferi mmut qabel mill-skopri. Nafli ħanalqu, pero nothing is indispensable. I know. Kollox. Minnajr kollox teħx. Imma minnar is-saħħa ma teħx. Forsi minnar connection. Ma teħx. You don't survive. I know, but I don't want to find out. Without sanity, jekk ikollok mental health problems, that is also something very, very big. Għax meta titlef, your mental health, titlef ħafna mill-ħajja. Yes, but wait a minute. Wait, I am fully with you. But ma nistax nirrispondi għax m'għandix jien ma studjajtx ċertu affarijiet. So ma nistax ngħidlek x'jiġifieri titlef il-mental health, però meta titlef il-mental health, inti li tlift il-mental health, fej qiegħed, x'qed esperjenza ma nafux. It's a very dark. It is. For everyone around you, maybe. I don't know. Ħajqotluni. Allora ma nistax Carlos jieqaf. Imma jien ma rix ikun. Carlos, qed ibatuli 20,000 messaġġ
We need to conclude, we're overrunning sew, all time's up. Guys, kienet konversazzjoni vera sabiħa. Yes. Vera sabiħa. Vera Thank you, ħadbaz. Mario. Thank you, Kelly. We love you. It was incredible. Kelly kemm ħadgos nismak titkellem. Bella. U Mario għalem miskin. Mario ma ħafna ma l-Kelly l-lum sirt nafa daqsek. Jina nafa sew. Ħorġu fl-imkien għanna. Tafni sew. Imma jena l-Kelly għat ma kelli konversazzjoni jek ma Kelly. Kelly li bidlit li ħajti. Għax. Kont. Is-sapportitek. Fuq diħanala. Kont speċa indunajt li fħajti speċa dejmet nirrepeti l-istess balji u kienet vera tkidni l-ħagġa u Melanie. Tosta da Kelly, qalbi. Melanie. Għax I find it so cool. U Melanie. Ara, jina li Kelly is one of the coolest surnames out there. Ma tawat. U Melanie batitni għand therapist. Naf minni. Li issa li maħxkom minn sena naħdem maħħa u kif jista' jixed Carlos il-karattru tiegħi imbidel mill-lejl għan-nar. Vera, 100%. Vera persuna li. U therapist zidet ħafna l-holidays li tieħu minn dubli taħt Abigail. U therapist taħħa qed tiġi terapija. Imma barra minn hekk ovvjament kull darba li kolli ġaġa. Therapist brava ħafna. Nitkellmu ħafna ma' xurxin and I think we give a lot to each other and respect. Tiġi mbikma dejjem. See you next week, guys. Ciao guys, thank you very much. Well done everyone. Thank you. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK,